dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. L-odwa tajba eżiz espressini tana u saru id-disa u nofsu 5 minuti u nilqawkom għall-espresso tana l-lum. 5 minuti naqra ta' artiktar mis-soltu minħabba li għadna kif xandarna konferenza ta' l-aħbarijiet, kif għadkom kif segwejtu u koll. Bla dubju ta' xejn aħna ninsabu fl-eqel tal-kampanja elettorali u minn ħin għal ħin dejjem wan ikun qed ixandar diversi attivitajiet politiċi u konferenzi ta' l-aħbarijiet li bla dubju ta' xejn huma importanti li jixxandru ukoll fuq dan l-istazzjon. Però minn issa il-qudiem espresso il-programm prinċipali ta' filgħodu nibdew niltaqgħu ma' diversi mis-sidna li aħna ikonna waqt il-programm tagħna fil-fatt illum apparti mis-sidna regolari li aħna ikonna waqt espresso niltaqgħu wkoll ma' tliet kandidati oħra li ser jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju f'isem il-Partit Laburista u llum imiss li niltaqgħu ma' Dr. Andy Allul, Dr. Clifton Grima kif ukoll Dr. Etienne Grech fejn għal ħin ta' l-10 nieqsin ftit ikollna diskursata interessanti magħhom ovvjament b'temi politiċi. Illum ukoll jiena qatt magħna Alan Gadd, bonġu Alan, grazzi li tinsab magħna, missjajnik naqra minħabba impenji u tibdiliet illi qed ikollna bla dubju ta' xejn f'dawn il-jiem, tifhimhom? Ġifri, huma affarijiet li bla dubju ta' xejn wan ikun qed ixandar minn ħin għal ħin. Imma llum qiegħed magħna. Bonġu, kif inti? Ħassejt isħana donnok. Iwa, ħassejtlu. Anke aħna naħseb innotajt illi tajna dera ġdida. Fresh, infatti kont sejlek pro set inta l-istudio għaliex. Jgħidek ma tbiddilx tqabel. Ejwa, dik nemmen fiha tajna x'aħna programm kuljum mala, jekk ma tbiddilx. Xi ħaġa ġdida hekk minn l-aħbar. Grazzi. Illum qegħdin qed insemmu liqgħat chat ukoll. Ġifri jidher temp sabiħ, jiena u ġej lawnek kellhom tidher ġurnata sabiħa oħra u llum nixtieq illi nitkellmu naqra dwar proġetti illi wieħed jista' juża Alan huwa konsulent tax-xar u l-qurrija nixtieq illi nistaqsih u nitkellem miegħu dwar prodotti li wieħed jista' jibda juża issa li jkun ġej is-sajf, is-sħana tibda tiżdied iktar, ir-raġġi tal-UV jibdew jitilgħu, tiġa qegħdin 8-9, ġifieri importanti ħafna nkunu nafu xi prodotti nużaw. U allura ser niftaħ il-linji tagħna fuq 2-1-2-2 seba 9-1-5 jew inkella 6 jekk hemm min jixtieq jagħmel intervent b'mod dirett ma' Alan. 21-227-915 jew inkella 6. Tlaqna Alan. Il-prodott prinċipali li jerbaħ is-sajf huwa il-ġel u il-mus u għandek il-wax. Però l-iktar żewġ prodotti b'saħħithom baqgħu ilhom għal dawn l-aħħar 20 ta' żmien il-ġel u l-mus. Il-ġel u l-mus unfortunately huma żewġ prodotti wejn li fihom l-alkohol ġo fihom. U jekk ma jkunx fihom l-alkohol ħajkollok problema li mhux ħajkun prodott tajjeb. Ma jżomx. Allura l-alkoħol huwa importanti f'dawn iż-żewġ prodotti prinċipali. Jikkomplementa lilhom, però mhux daqshom b'saħħtu, għandek l-scalping lotion. L-scalping lotion ħafna drabi jintuża għan-nokla u jitħallat mal-ġel. Però il-ġel u l-mus jibqgħu l-iktar żewġ prodotti b'saħħithom għal irien 20 ta' żmien. Illi dawn huma żewġ prodotti illi jintużaw popolari ħafna fil-ġranet tas-sajf f'pajjiżi bħal huma tagħna. Ekku, naħseb huma komdi wkoll, ġifieri naħsmu tkun mor ġurnata baħar flaxija. Flaxija li naf trid toħroġ u mbagħad u allura hemm dak li jkun huma komdi huma komdi għal raġuni illi għandek min jaħdem ġob illi huwa daqsxejn pulit, daqsxejn smart ħanajdu hekk. Ma ħajużalek is-sistema li ċaru jkun miġbur. Allura irid jagħmel il-ġel. Min forsi ħireġ flaxija kif qatt inti wara ġurnata divertiment il-baħar, eċetera, irid jagħti dik in-nokla allura għandu bżonn l-istess ġel u mus. Però daw iż-żewġ prodotti kif spjegajt fihom l-alkoħol. Però llum il-ġurnata, grazzi għat-teknoloġija, grazzi anke għax-xjenza fejn jidħol il-qasam tax-xar, ġi vvintat moisturizer tax-xar. U jien proprju llum ġejt biex nitkellem dwar dak. Il-moisturizer tax-xar. Huwa importanti li bħal ma nużaw moisturizer għall-skin, bħal ma nużaw moisturizer għall-skalb, huwa importanti
illi nużaw moisturizer għaxxar. Għaliex, meta inti tuża prodotti bħal daw, issib ħafna nies li jgħidulek isma' jiena nagħmel sajf nuża ħafna ġel. Xar imbagħad fix-xitwa nkun irid żewġ treatments tajbin għaliex tixxotta ħafna. Ix-xara tixxotta, x-xara tiġi dehydrated, ix-xara tiġi matta, ix-xara ma tibqax tleq. Ġifi dawk kollha huma side effects bejn ix-xemx, bejn l-alkohol li fih il-prodott biex jaħdem tajjeb u bejn il-prodott innifsu. Però llum il-ġurnata jeżisti dak li aħna nsejħulu moisturizer. Kif huwa tip ta' krim sewa illi tagħmlu qabel ma tagħmel il-ġel jew qabel ma tagħmel il-mus. U meta inti applika l-ewwel ħaġa tajjeb li ngħid li dan il-prodott ma jtelfek xejn, ma jtelfek xejn mill-styling tiegħek, jiġifieri l-istil ħajjibqa' konfidenti, l-istil ħajjibqa' attrajenti, ix-shine complex tal-ġel ħatibqa' hemmhekk, il-vibe tax-xara tan-nokla ħatibqa' hemmhekk. Però inti qabel tkun qed tagħmel bażi. Tkun qed tagħmel bażi ta' moisturizer illi l-alkohol mhux ħajrnexxielu jippenetra f'dik li aħna nsejħu l-cortex, il-parti prinċipali tax-xara, u ma jassuċċi ħsara. Allura peress li inti mhux qed tissuċċedi ħsara, meta inti ħatgħaddi l-jiem tas-sajf, ħassib ruħek f'pożizzjoni aħjar mis-snin ta' qabel. Mela, jekk hemm min jixtieq jagħmel intervent tistgħu tagħmlu dan fuq 212-227-15-6. Għalan ma tantx idum magħna hawnhekk, jiġifieri jisu 10 minuti kwart tas-sezzjoni ddum, jiġifieri importanti jekk tixtieq tistaqsu mis-sosija tintervjeni mal-ewwel 212-279-15-6. Ejja nieħdu aspett normali. Mela persuna tkun għamlet blow dry, tajjeb. Jinnaf il-ġimgħa, il-ħamis, il-ħadd mar il-ġurnata baħar, allura l-blow dry. Telqet fil-għaxija jinnaf tittinżel sal-festa. Tajjeb, u allura tgħidlek issa naqra ġel, niġbru toppu. Mela. Il-moisturizer fil-ġimgħa. Il-moisturizer jidħol anke wejn qabel il-blow dry. L-ammont ovvja ħajkun ħafna inqas, però ma rridux ninsew li tagħmel blow dry ġol Renjoni jew Scotland. U tagħmel blow dry Malta u wkoll hemm differenza ta' temperatura u li ta' sħana. Tajt li mhux l-istess blower qed tuża mhux imma l-ambjent mhux l-istess. Malta għandek l-arja kiesħa artifiċjali, hemmhekk għandek l-arja kiesħa naturali. Jiġifieri il-moisturizer jidħol tajjeb anke qabel il-blow dry. Però inti għamilt il-blow dry kif spjegajt inti u għamilt ftit moisturizer. Il-moisturizer jintuża qabel ma inti tagħmel applikazzjoni fuq xarek. Jekk inti ħadd tagħmel il-ġel, jekk inti ħadd tagħmel il-ġel, qabel ma tapplika l-ġel, tapplika l-moisturizer. Din illum il-ġurnata qed tiġi anke. Jiena nagħmilha għandi kollegi tiegħi li qegħdin fuq il-makeup u sbuħija u fuq il-witch, u llum il-ġurnata jgħidlek isma' qabel ma tagħmel il-makeup fil-jiem tas-sajf, għamel is-sunblock. U mbagħad fuq għamel il-makeup normali. Fix-xara qabel ma tagħmel il-ġel, qabel ma tagħmel il-makeup, għax il-ġel huwa makeup. Din xi ħaġa li n-nies ma tantx jifhmuha. Il-ġell, il-mus, iżukoll huwa make-up, make-up ma jfissirx li jabiss foundation, make-up ma jfissirx li jabiss rux, make-up ma jfissirx li jabiss powder, make-up tista' tkun ukoll inti make-up jisimha magħha qiegħda ttella lilek innifsek fejn jidħol id-dehra ta' xarek. Mela inti qabel ma tagħmel il-ġell, qabel ma tagħmel il-mus, tagħmel ftit moisturizer. Ħalli l-alkohol tal-ġell, l-alkohol tal-mus hemmhekk isib bażi tajba. Iġvidha tapplikaħ qabel ma tapplika l-ġellu qabel ma tapplika il-mus. Tajjeb, interessanti, ġifri għalhekk qegħdin nitalmu llum mingħand Alan, issa wara mela ħriġ sa mela għamilt il-moisturizer. Applikajt il-ġell u l-mus, ħriġt, mort il-festa, ġejt lura d-dar. Suppost illi tneħħi il-makeup. Bħalma nneħħu l-foundation, bħalma nneħħu l-powders, bħalma nneħħu l-lipstick, bħalma nneħħu l-eye shadow, l-eye whatever, suppost li tneħħi il-makeup minn xarek ukoll. Suppost li tneħħi l-ġell, suppost li tneħħi issa. Min ma jneħħi xejlek isma' alla ħares jiena kieku li tnoqgħod naħsel xarek kuljum, jiena għandi xari twila, nidħol xi saħħita fil-għodu, jien nagħmel sija biex naħsel xari, xari hija twila, xari hija goffa, xari għandi n-nokli, nifmuh. Tistalmu tlaħan ħobbis minn le, le, ma tagħmel xejn. Għandek nies illi jagħmlu, għandek nies li jagħmlu ġell u l-għadha jerġgħu jittoppjaw bil-ġell. Mela hemmhekk qed jibnu build-up. Qed joħolqu build-up. Qed jagħmlu prodott fuq prodott u tinħoloq build-up. It-Taljani jużaw prodott illi jissejjaħ kutispura. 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 Kutispura huwa ingredient partikulari illi qiegħed hemmhekk biex tagħmlu pre-shampoo, qabel ix-xampu. Mela meta inti qed tgħix
f'ħajja li inti qed tagħmel build-up għaliex qed toħloq ġel fuq ġel, mus fuq mus, creams fuq creams, etc. Huwa importanti li għall-inqas meta ġejt bisħx il-ċarek il-ħasla ta' ċarek tagħmilha iktar profonda, iktar b'saħħitha. Tista' tapplika dan il-prodott illi dan huwa tip ta' lotion li tapplika 15-il minuta qabel ma inti taħsel ċarek. X'inhu x-xogħol tiegħu? X-xogħol tiegħu huwa li jdewweb il-build-up, idewweb dak li inti tkun ħloqt il-traċċi, il-fdalijiet tal-ġell, ix-xaħmijiet ta' spapen, u inti il-ħasla tiegħek tkun iktar profonda. Mela hemm żewġ prodotti, għandek il-moisturizer. Illi l-moisturizer eżempju llum il-ġurnata ħafna mill-moisturizers fuqhom ikollhom miktub li huma multi effects. Għala, għaliex għandhom ħafna effetti differenti. Tista' tagħmlu bħala ftit żgħira ammont żgħir tidilkom għajdek, tidilkom għatruf ta' xarek u tagħmlu qabel il-blow dry. Biex meta inti tagħmel il-blow dry anka fix-xitwa tista' tużah. Għax fix-xitwa għandek nisa illi minn flok jagħmlu blow dry darba fil-ġimgħa jagħmlu lek blow dry darbtej fil-ġimgħa. Tgħidlek ismejn xi għandi xahar żejtnija, naħsilha u narġa' nibblowja. Mela huwa importanti li noħolqu dan l-aspett li nagħmlu moisturizer. U tieħu small amount minnu tagħmlu matruf ta' xarek u inti għamilt il-blow dry. U inti kellek moisturizer ġo xarek. Allura naqqas il-ħsara. Tista' tieħu ammont naqra ikbar u dan tħallih bħala leave-in. Tħallih hemmhekk leave-in u mbagħad tagħmel il-ġel fuq u tagħmel il-cream li tagħmel. Imma għandek moisturizer qabel. Allura għandek kura. U tista' tagħmel iktar minnu u ma tagħmilx creams, eċetera. Għandek ħafna nisa jdulek ismejn taf x'inkun irid kemm xahar joqgħod li ċatt għax jiena imdorri nagħmlu eżempju horster kif semmejt inti, jew imdorri nagħmel ban wara, imdorri nixbru xahri biex ma jkun xi ħakka għax jiena isħana tdejquni, allura jiena nkun irid xi cream biex xahar inżommu pulit. Qed nitkellem biex ma jkunx hemm dawk l-split ends, friziher, eċetera. Allura tagħmel dan il-cream inti fuq xarek u meta tagħmel dan il-cream fuq xarek, flok ma tuża kwalinkwa cream tuża moisturizer u jkun biżejjed hu. Għalhekk huwa multi effects, jeżisti f'ditti differenti, wieħed jista' jsir fis-suq, però inti dejjem qed titlob xi ħaġa li tkun multi effects, b'effetti differenti, mhux effett wieħed. Ħalli inti bi-prodott wieħed tkun tista' tikkaverja ħafna aspetti. Rosemary qed istaqsina, jien għandi ħafna split ends, jista' jkun għax ma nużax prodotti tax-xar tajbin? Iva. Aha. Iva. Jew tkun għaddit minn fażi Splittenz huwa li xar tinqasam minn taħt. Jew forsi ilha ma taqta' xar, jew forsi biex qed tuża l-prodott ideali għaliha, jew forsi qed tuża. Ma nafx tax, ma nafx jekk mistoqsija stupida. Jista' jkun li tagħmel blow dry xorta jkollok l-splittenz. Iva. Anzi, jekk tagħmel il-blow dry jew tgħaddih b'din il-marufa straightening għajn fuqek innifsek. Għaliex, met inti tagħmel fuqek innifsek dejjem qed iddaħħal idejk fl-istess pożizzjoni. Infatti, jekk inti jkollok taqbad kittib li jikteb. U tajt isma' da jikteb kuljum. U tara kif jibda jikteb aktarx illi fl-angolu tal-karta minn fejn jibda jikteb tkun preċiża dejjem l-istess post. Anke jekk inti jkollok tidlek idejk jiena nagħmilhom eżerċizzu. Dellek subajk b'xi ħaġa bħal huwa tab ta' sufra maħruq dak li swet. U miss għax għal darbit moħħok. Tmiss l-istess post. Jekk tagħmilha b'mod naturali, jekk toqgħod ta' post. Taf kif? Għala, għaliex il-moħħ huwa kkalibrat. Allura meta inti tiddaħħal il-blower jew inti tiddaħħal l-straightening għajn ġo xarek, dejjem tiddaħħalha ġo l-istess post. U għalhekk toħloq il-friziħer. Toħloq il-isħana. Issa, il-mistoqsija ta' Rosemary minn kienet ma' doffi. Rosemary. Eħe, Rosemary. Kienet jekk għax qed tuża prodotti. Jista' jkun li qed tuża prodotti mhumiex tajbin, li jista' jkun li qed tuża l-straightening għajel, li jista' jkun li qed tuża l-blower, jista' jkun li qed tagħmel ċertu sħanat żejda, jista' jkun li hemm kimika anke ta' żeba, jiġifieri meta inti għandek splittens, l-splittens jistgħu jiġu minn ħafna diversi aspetti differenti. Jista' jkun li Rosemary għandha xara blond u qed tuża anke xi bleach, jiġifieri hemm ħafna fejn wieħed jista' jiftaħ minn fejn ġejjin l-splittens. Wieħed ikun qed jagħmel konsentrazzjoni, wieħed ikun qed jitkellem, ma tħallix l-splittens għax splittens taġa toħloq splittens oħra. Ġifieri waħda toħloq l-oħra, ġifieri xi ħaġa li tikkombina ma' xulxin u xi waħda toħloq l-oħra. Allura tittieħu azzjoni tara x'hemm tajjeb ma jfissirx li l-prodott li qed tuża huma ħsiena.
jina najda ħafna drabi u għendi, jina nemmen il-prodotti professjonali huma kollha tajbin. Kif tużhom u min jagħmel id-delivery tagħhom huwa importanti. Illi jtik dak li huwa proprju adattat għal xarek. Jekk għandek prodott professjonali imma mhux adattat għal xarek, dak mhux tajjeb. Però ma jfisser il-prodott mhux tajjeb. Ifisser li mhux qed jagħmel delivery tajjeb fuq hekk. Issa libdi tisħana tajjeb u jinnaf li persuna marret jinnaf satejn il-belt fi sħana. Ma lebsiċ kappell, ma lebsiċ beritta. Ma tantx aħna nies li nilbsu kappell u beritta. Bħala ġens. Bħanġi l-eżempju ta' dan l-argument. Il-protezzjoni ta' s-saħħa jgħidulna biex jinnaf jekk saħan se taħan itlaw fuq il-bejt u r-raġġi tal-juve huma għoljin nagħmlu sunblock. L-istess tapplika pereżempju jinna faxxar. Jifrek pereżempju jinna f'sejra, pereżempju jien nara ħafna li jħobbu jmur ġurnata baħar u ma jużawx umbrella. Wejn aħna ġens poplu Malti illi eżempju nisab il-kappell ma tantx tara fis-sajf. Maltin, jekk ħares lej il-ħwienet Libja u l-kpieper. Imma vera li tagħmel il-ħsara. Turisti jixtruhom. Vera, vera. Dawn turisti. Imma vera li tagħmel il-ħsara. Ħafna tagħmel il-ħsara, żgur tagħmel il-ħsara. Tagħmel għandek ħafna nies eżempju jaħslu xagħarhom U jitilaw jonxru. Inti biex għat nixxef xarek b'mod naturali? Jidu għak isma għalli jitilaw nixxef naturali, ta' fejk kont. Fuq il-bejt naturali. Fuq il-bejt għandek raġġi tal jew vi għad indiretti frasi. Per eżempju, dawn in-nisa li forsi per eżempju jaħdmu barra. Jinnaf dawn li jqasmu flyers per eżempju, jinnaf bib il-belt għal mod tal-kelma. Hija ħafna. Jagħmlu lek xi tminsija. Ħafna importanti jiena eżempju. Ma x'tista' tagħmel ġifieri dan il-lotion. Tagħmel titgħamel moisturizer eżempju il-moisturizer meta. Għażla ma titlaqmus se titlaqmis xogħol ħabba xarek. Wieħed mill-moisturizers li nagħmel parti minnu meta konna l-lonċajn konna qassamna ta' stima il daw li jkunu jaħdmu tal-Harbor Cruise. Għalhekk ingħidlek. Ġifieri idea l-issimu. Per eżempju, fil-lodu qabel tmur is-sors għamilna qara moisturizer. Infatti, niftakar illi meta daħal dal-prodott l-ewwel darba Malta u kellna sempre suqassam li jom il-daw, ċemplitli waħda mill-kollegi tiegħi qalt li isma' dan qiegħed jisparixxi ġo xagħarhom ta' kif japplikaw jiġi fix-xejn. Iżgur, għax daw marru jqasmulhom kienu 11 ta' filgħodu, kienu ilhom asposti għax-xemx mid-disa. X'inhu għamluh ġo xagħarhom? Imma bħalissa jkunu qed jinsegwuna xi ġenituri jgħidlek jara, pereżempju jiena t-tifla tiegħi hekk hi. Pereżempju issa fis-sajf ikollek ħafna daw is-summer jobs jinnaf pereżempju maġen pil-pool pereżempju. Nifri qabel tmur għax-xogħol. Qed nipprofondha hemmhekk din. Meta spostajna wieħed mill-prodotti u għamilna d-demonstration tiegħu, niftakar li waħda mill-kollegi tiegħi kienu marru jagħmlu d-demonstration tiegħu għal ħabta taħdex ta' filgħodu. Kien tard twist. Fuq min għamluh kienu ilhom esposti għax-xemx mid-disa. Kif daw japplikaw il-prodott meta jmur fix-xejn? Għala. Għax ix-xara ma kienx normali. Jekk inti tapplika l-prodott ġo studio mod, jekk inti tapplika l-prodott ġo salon mod, jekk tapplika l-prodott fix-xemx mod ieħor. Infatti illum il-moisturizer sar ħanajtek voga li anke jintuża fejn il-baħar. Huwa ħafna tajjeb li jintuża fejn il-baħar. Ma naħseb l-aħjar li tagħmlu qabel tmur fejn il-baħar mhux meta jien tkun ilek tiġa xi sieħa tix-xemx. Però jekk inti nżilthom, jekk inti nżilthom u tlajt tajjeb ukoll li tlaħlaħ xarek bl-ilma ħelu. Bl-ilma ħelu. Mbagħad tagħmel il-moisturizer jekk qiegħda fejn il-pool l-istess. U jkun hawn ħafna kan dejjem promozzjonijiet, il-promotions illi fejn il-pool ikollok ħafna nies Maltin illi jmorru bit-tfal b'kollox u tarahom jagħmluhom. Infatti xi ħaġa meta konna nażar aħna wejn kienet ħafna iktar komuni llum, illum ma diġ daqshekk komuni. Tiftakarhom il-bniet fl-etajiet tagħna kienu fis-sajf jiġu b'xagħarhom blond u anke subien. Kien ikollok tfal illi x-xar tagħhom fis-sajf tibdel il-kulur. Aħliex għaliex tkun qiegħda bix-xemx, ġifieri. Ma daw ma żabgħu xagħarhom bix-xemx, ġifieri x-xemx qed tagħmel il-ħsara. Alan, grazzi. Grazzi li. Għalli tkompli, għax naf li għandek ħafna stabel mux xazin, pero napprezza ħafna l-ħin tijak għawnek biex tal-lem li l telespettaturi tana. Kif nejt dejjem, jek t-ixtiq għaktar informazzjoni dwar il-missidna tana kelmuna fuq Facebook jew nkella ibatunna SMS. Grazzi, Alan. Il-komplement tal-ġurnata tajba. Mela, numru tal-SMS tana 5061-5013. 5061-5013 huwa il-numru tal-SMS tana, u allura dawk li forsi m'għandhomx aċċess għal-paġna tagħna ta' Facebook dejjem tistgħu tagħmlu kuntatt ma' hemmhekk. Hemmhekk appar dak in-numru huwa wkoll numru tal-kompetizzjoni, ġifieri kull min jibgħatilna SMS
għandu ċans illi fit 30 ta' ġunju li ġej jirbaħu fil-fatt ser inkunu qed naraw ir-rigal finali illi wieħed jista' jirbaħ fit 30 ta' ġunju. Għalhekk importanti ħafna illi anke jekk ma tixtiequx tistaqsu xi mistoqsija partikolari lil mistiedna tajjeb, xorta tibagħtu SMS fuq 5061-5013. Issa jekk tixtiequ tistaqsu xi mistoqsija lill-alam pereżempju jew kellha l-mistiedna li aħna jkollna, jew kellha tixtiequ aktar informazzjoni fejn tistgħu tikkuntat tiegħhom, xorta tistgħu tagħmlu użu minn dak in-numru. Ħanaraw x'tistgħu terbħu fit 30 ta' Ġunju, fit 30 ta' Ġunju hija l-ġurnata finali ta' din l-iskeda. U hemmhekk għandna rigal speċjali grazzi għal well-being bedding. U mbagħad ħammorru għal messaġġ promozzjonali ser inkun qed inlaqgħakom mal-prodotti tal-ikel Alce Nero. Dawn huma prodotti tal-ikel kif ser taraw li għandhom għażla vasta inkluż ikel organiku ta' kwalità għat-tfal u għat-trabi. Naraw. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbaħ saq u king size dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Alce Nero hija kumpanija Taljana illi għandha missjoni illi tipproduċi ikel organiku tal-aqwa kwalità. Illum ser inkun qed inkellimkom dwar diversi prodotti ta' Alce Nero. Dan ifisser li kull prodott jiġi minn eliqi li huma kkultivati bl-aktar metodi naturali mingħajr ebda pestiċidi u l-ebda użu ta' kimiċi biex b'hekk mhux biss il-prodott ikun bnin u tajjeb fit-toma imma ikun ukoll sustanzjuż mingħajr periklu għas-saħħa. Fil-prodotti Alce Nero ma ssibx ebda preservattivi, GMOs, Genetically Modified Organisms, u l-ebda addittiv li mhuwiex naturali. Alce Nero jipproduċu għażla vasta ta' prodotti organiċi bħal aġin, tlazzi, tqieq, ross, snacks, prodotti tal-frott, għasel, ċikkulati, legumi, prodotti tal-ikel organiċi għat-trabi u aktar. Ser nibda norikom din l-għażla ta' hawnhekk. L-għażla ta' aġin organiku illi jiġi f'diversi speċjalitajiet bħal huma l-ispelt dan li qegħdin naraw hawnhekk. Ħdejhom imbagħad għandna l-kamut. Għandna wkoll l-għażla tal-gluten free. Kif ukoll l-Alce Nero għandhom għażla ta' prodotti tal-qamħ. Ser immorru issa għat-tadam tal-Alce Nero. It-tadam huwa rinomati għall-awtentiċità tat-toma u nutrijenti permezz ta' proċess ta' produzzjoni unika. Ħdejhom għandna wkoll il-ġam. Il-ġam għandu kontenut ta' 100% frott mingħajr ġelatina u kontenut artifiċjali u ebda zokkor miżjut. Hawn ukoll bħalissa fis-suq il-linja ta' ikel organiku dedikat għat-trabi bħal prodotti ta' frott, laħam, ħaxix, aġin u porridge. Dawn huma prodotti organiċi dedikati għat-trabi. Aspett uniku u kruċjali għal min huwa konxju ta' xi ikel hija li Alce Nero kif qed intaraw hawnhekk tiggarantixxi lill-konsumaturi bl-informazzjoni u traċċabilità ta' minn fejn ġejjin l-ingredjenti ta' kull prodott. B'hekk mhux biss il-konsumaturi jistgħu jifhmu l-kwalità għolja u xogħol involut imma wkoll ikunu aċċertati bit-trasparenza bl-oriġini u l-ingredjenti li jikkonsistu il-prodotti ta' Alce Nero. Tistgħu issibu il-prodotti ta' Alce Nero fis-supermarkets ewlenin, fil-health shops u ħwienet madwar Malta u Għawdex. Dejjem ftakru l-isem Alce Nero. Il-programm Espresso ikompli il-programm ta' kull filgħodu
وكيف قلت لكم في البدو تال-بروغرام بخال موات ناملو تاكو اليوم همس السال نلتقو مع أكتر كانديداتي اللي سير يكونتستاو للتسيوني تاتليتا تا جونيو اللي جاي الكانديداتي في سم البارتيت لابوريسا وببياتشير نلقى ميه للدكتور كليفتن غريما بونجو للدكتور اندي اللول انسلم لكم غراتسي اللي تنسابو معنا وكل وقت البروغرام اسبرسو اللومي يكال كولايد سو نصب الدين في نفس الكامبانيا بقى 17 days بيو المانو ادين نفس تري فوق بازي برسونالي Mbagħad indur anke fuq bażi ta' partit, fuq bażi ta' kif għaddejja l-kampanja elettorali. Kif għaddejja? Ġifieri l-kampanja elettorali għalik. Għal doktor Ndi Allul l-ewwel esperjenza. L-ewwel darba u bdejt fl-ewwel ta' Mejju. X'kien dakinhar li sejjaħ li l-Prim Ministru, ġifieri xahar kampanja. Esperjenza sabiħa mens. Hija esperjenza unika, ġifieri fejn taħseb inti f'ħajtek illi l-ħadd pożizzjoni fejn l-learning curve tiegħek tgħid kważi missejt il-quċċata fil-verità hija esperjenza li tkompli tollilek il-learning curve għaliex kampanja li tallimt minnha li fil-ħajja tiżżomm saqajt mal-art għaliex meta tibda tidħol fi djar tan-nies kif jista' Clifton jista' jitaħjar minni għax ilu ħafna aktar. L-lum il-ġurnata għandu esperjenza f'dan il-qasam vasta, meta tmiss djar tan-nies, tirrealizza li ċertu nies kull ma jkunu qed jippretendu xi ħaġa żgħira, u allura he għarfitni għalmitni din il-kampanja li żżomm saqajk mal-art. L-ewwel darba li tidħol fid-djar tan-nies. L-ewwel darba. Allura għandek dak il-kuntatt dirett li titkellem maċ-ċittadini Maltin u ġilli wara kollox jivvotaw. U tirrealizza wkoll, qed nirrealizza wkoll dak li dejjem jgħid il-Prim Ministru, forsi qabel ma tantx kont nifhimha magħhom ġurnata nifhimha ħafna, illi jgħidlek fejn dejjem saħaq illi l-elezzjoni tintrebaħ minn dak in-nies li fis-silenzju ta' darhom jimurru jivvutaw u jiddeċidu bejnietom u dik hija l-verità. Però esperjenza sabiħa. Minnaħa familjari kif tkellimna qabel il-programm, qed nimissi ħafna lit-tifel tiegħi li għadu żgħir ta' 3 snin. Tagħmel ħafna ħin. Għaliex pratikament minn filgħodu ġurnata barra. Però looking forward għat-tlieta ta' Ġunju. Dr. Clifton Griva. Naqbel ma' bażikament dak kollu li qal il-ħabib tiegħi Endi u rrid ngħid li nieħu pjaċir meta nara nies ta' stoffa bħal Endi li jitlu fil-familja politika tagħna. Għax nemmel li b'nies ta' stoffa nkunu nistgħu nista' ċertu kwalità, nkunu nistgħu nkunu viċin in-nies, nkunu nistgħu anke ngħinu sabiex pajjiżna jkompli javanza l qudiem. Jiena bażikament ili għaddej bil-home visits mill-2009 l-ewwel darba li kont ħriġt għall-Kunsill Lokali fejn ġejt elett bħala sindku ta' nimsejda, nirrigrazzja dejjem in-nies ta' dak il-lokal. U l-elezzjoni li għaddiet l-2013 kont ġibt numru sabiħ ta' voti minkejja li ta' pjuttost tenera meta tikkonsidra li kont qed noħodha li kont qed nikkontesta l-elezzjoni ġenerali kont għadni eżan żewġ mhux għax illum jien xi anzjan. Imma llum il-pożizzjoni tiegħi jinbidlet. Tik aktar esperjenza. Għandi aktar esperjenza, tibda tgħid kif għadda żmien. Il-sitwazzjoni familjari ta' personali tkun inbidlet ukoll għax jiena bħal Endi. Qegħdin fl-istess ilma għandna tfal ta' par xulxin, tliet snin, tiegħek tampar tiegħi. U allura wieħed ikollu jsib bilanċ differenti fil-ħajja tiegħu. Ovvjament irid ngħid li l-kampanja hija waħda intensiva, jiena daw il-ġranet pozittiv ħafna nħossni pożittiv għax in-nies qegħdin jilqgħuni ġewwa djar tagħhom. In-nies forsi anke minħabba social media tinduna li għandhom għarfien akbar, jiġifieri llum il-ġurnata hemm għodda sabiex dak li jkun ikun ikollu aktar knowledge u għarfien ta' dak li għaddej fix-xena politika lokali. U qed nieħu pjaċir ħafna meta tara il-poplu tad-distretti fejn ikkuntesta jien tal-bliet u l-irħula fejn ikkuntesta jiena. Illi għedin japprezzaw il-fatt illi l-Partit Laburista l-proposti tiegħu huma kostit, huma fattibbli, ħanġu għal dan fil-fatt huma mibnija fuq ċertu prinċipji li huma essenzjali
għal-eżistenza tal-Partit Laburista. Kemm min li niltaqa mal-kandidati u jiena naf li għandna telespettaturi aħna regolari li jsegwu dan il-programm u jkunu din jiflu sew il-kandidati x'inhu ma jgħidu, speċjalment dawk li ser ikunu qegħdin jikkontestaw fuq id-distrett tiegħek li qed tarana u issa nsaqsikom fuq ilma distretti ser tkunu qegħdin tikkontestaw, però ħafna isemmuha din li għadek kif semmejta inti wkoll inti li tgħid meta tmisman nies u tidħol fid-djar tan-nies ikun hemm min kull ma jkun qed jitlob xi ħaġa żgħira. Però taħsbu li il-poplu Malti għawċi għalmenux naħseb jien, għatma għatma għamiltħom vizit, tajjeb, li kun hemm min ma jivvotax biss fuq dak li forsi qed jitlob u personali, jew qed jitlob għall-familja tiegħu, ma jkun qed jiżen iż-żewġ partijiet il-kbar. X'qed joffru? X'inhu mal-proposti, pereżempju, Dr. Clifton Green, ma dak kemm semmejt li permezz tas-social media, permezz ta' mezzi oħra. Illum in-nies jagħtu każ il-proposti jekk humiex kostiet, jekk humiex reali, jekk jistgħu jsiru. Għax dan kulħadd jista' jgħid kwalunkwe proposta. Differ apparti li familja li ċittadin jara xi ħaġa li forsi għandu bżonnu, ġifier tisma' ħafna nies li jgħidlek għax jien għadni ma ngħidejx, jew jien għadha ma saritx ġustizzja miegħi, pereżempju. Imma mbagħad hemm nies li jiżnu dak li jkun qegħdin jipproponu l-partiti? Ara, għandek raġun wejn. Taħsibha hekk, però meta tidħol fid-djar tan-nies, il-perception tinbidel. Sfortunatament, il-boom ekonomiku li għexna dan l-aħħar erba' snin, tant kemm kien fenomenali, tant kemm kien kbir, illi f'din it-triq ta' suċċess li ġabet sfidi ġodda magħha, jista' jkun li jkun hemm dak il-persuna illi dik ix-xi ħaġa żgħira li pretenda ma tmissieċ. Xi ħadd li qed jinkwitaħ li jgħix ġo housing estate li qed jinkwitaħ xi ħaġa żgħira, forsi ma jinteressaħx mill-towers jew mill-ekonomija jew mill- li raħsu l-konti tad-dawlu lil-ma żgħira li qed jinkwitaħ. Ġifieri u da propju li naħseb jien fl-erba' snin li ġejjin apparti li nkomplu nibnu fuq dak il-proposti li hemm. Jien naħseb irridu we have to reach out more, irridu nkunu aħna li nersqu għand in-nies u ma nħellux in-nies jersqu għandna. Mhix qed ngħid li persuna ma tivvotax minħabba dawn l-affarijiet, għax kif qed inti illum il-ġurnata tal-poplu intelligenti. Kif qal Clifton, kulħadd sar ġurnalist illum tiegħu innifsu, kulħadd jara social media. Però eħe, jkun hemm min li forsi jgħidlek isma' x'ina pretendejt naqra. Żejna xorta nemmen u naħseb hawnhekk taqblu miegħi li dan kien gvern f'dawn l-erba' snin illi kontra kull gvern ieħor kien dejjem viċin il-poplu. Biss insemmu pereżempju s-sezzjonijiet ta' gvern li jisma' li kienu jisiru kull sitxur. Kienet xi ħaġa, għax aħna ħafna drabi l-affarijiet nieħduhom for granted. Jiġifieri is-sezzjonijiet pereżempju ta' gvern li jisma' li kienu jsiru kull sitxur inti tista' tmur fil-post fejn qed issir is-sezzjoni ta' gvern li jisma' tqum titkellem tistaqsi lill-Ministru s-Segretarju Parlament dawn ma kinux isiru. Jiġifieri illum il-ġurnata tibgħat email il-Prim Ministru wara ftit minuti wieġbek. Però nħalli il-kelma Clifton. Ma jirdux ninsew, u l-telespettaturi ma jirdux jinsew, minn fejt laqna. Fi sibna pajis il-farra k-investiment barra nixot, il-turizmu, l-għallura ta' t-zimpijek, n-nies iġru għara xol, l-infrastruttura nfarka, kolħat jgħidinna l-instabilità li ħol u l-Partit Nazzjonalista, tant kemm kienet kbira. Imbagħad f'dawn l-erba' snin kif sploda kollox ġejna l-aqwa fl-Ewropa fil-kwistjonijiet ta' social benefits, ta' drittijiet ċivili. Illi ċertu affarijiet jien naħseb illi aħna stess laqas anticipajna li jkunaw dan il-tkabbir ekonomiku, ma tant kemm il-pajjiż mhux inħasad inħasad b'mod pożittiv illi f'daqqa waħda aħna. Ġieli nisimgħu il-miraklu ekonomiku. Illi diffiċli biex tilħaq il kulħadd ukoll. U għalhekk naħseb il-Leġislatura li jmiss il-Partit Laburista ħajkun qiegħed hemm vuċi għal dawn in-nies ukoll biex nagħmlu leġislatura pożittiva. Qed insemmu dawn l-affarijiet u għandi semma minn fejt laqna. Jista' jkun illi min jappoġġja l-Partit Nazzjonalista u n-naħa l-oħra ġifieri ngħid in-naħa l-oħra għax għandek il-Partit Laburista għandek il-Partit Nazzjonalista. Din il-ħaġa hija xi ħaġa li kważi kważi bil-kemm jemm minn huwa nnifsu ġifieri il-fatt li fl-2013 tlaqna kif qed jgħid Dr. Ndiel u minn pajjiż staġnat, minn pajjiż infarrak, minn kontijiet ogħla, minn illum il-ġurnata f'erba' snin ir-rota daret. Meta inkun għand in-nies fil-kwitta djarhom u tkun qed titkellem magħhom, tinduna l-nies kultant dan il-gvern
mux laħaqom l-aspettativi ma qabizhom. Għalfejn ngħidlek. Għandi semma minn fejn tlaqna. Tlaqna pereżempju minn rekord ta' qatt. Tlaqna f'sitwazzjoni fejn kellek l-ekonomija staġnata. Tlaqna minn sitwazzjoni fejn kellek instabilità politika ma kien ġej investiment barrani. Dawn kollha nbidlu għandna rekords fit-turiżmu, rekords ta' nies impjegati, l-inqas nies fuq il-benefiċċju tal-qatt. Drittijiet ġodda ċivili, drittijiet lill-persuni b'disabilità. U elm lista ma tispiċċaqat. U issa bieħ ta' dan il-gvern huwa li kien hemm numru ta' proġetti. Lill-Partit Nazzjonalista kien jgħidilna impossibbli tagħmluhom ċuċata nsemmilek ir-roħs tal-kont ta' dawlu tal-ilma. Aħna ngħidu aħna qegħdin insejħu la ċuċata għax illum il-ġurnata din noħduha for granted. Ma kienu jgħidulna li impossibbli. Injection ta' 80 miljun fis-sena fis-sena fl-ekonomija Maltija. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li turik il-Prim Ministru tagħna kemm dejjem ħares il-qudiem fil-futur u kemm kien kapaċi jara l-bod differenza mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista ew li nifosthom Sejmen Busuttil. Sejmen Busuttil li dejjem jilagħba ta' xi wieħed ġdid fil-politika, imma fil-politika mhuwa ġdid xejn Sejmen Busuttil. Għal Sejmen ma ninsewx li kien il-Viġi Kap tal-Partit Nazzjonalista fl-ikbar telfa li qatt kellu u kien ukoll il-persuna li kiteb il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-ikbar telfa l-istess partit kellu ġifri dawn huma affarijiet li ma rridux ninsewhom u fl-istess waqt meta bdejna nitkellmu dan kollu. Jiena nieħu pjaċir. Nieħu pjaċir meta nara anzjani jgħidulek ismani, aħna l-ewwel darba l-hemm żieda. Nieħu pjaċir meta nara nies jaħdmu f'settur partikolari jew ieħor jgħidulek ara. L-ewwel darba jkunu tal-età tiegħi speċjalment. Jgħidulek l-ewwel darba li nafu li l-gvern għamel surplus. U waqt li qed niltaqa' man-nies ikollhom min jgħidlek il-weġat tiegħu u dawk importanti li nismawhom u niddriġuhom u ngħinuhom ħalli jieħdu dak li ħaqhom issir ġustizzja mingħajr ma noħolqu inġustizzji oħra, x'dik hija essenzjali. Però pereżempju l-bieraħ kont iltaqgħet ma' persuna li jaħdem fis-settur ta' child care centers. Għalli kemm ilu gvern Laburista il-proposti u r-riformi li jagħmel fil-qasam tagħna qasam u settur li huwa tan delikat kienu proposti u riformi eċċellenti. Ġifieri l-tagħħar 4 snin saru riformi eċċellenti. Ovvjament, illum il-ġurnata hemm challenges oħra marbuta ma dan l-istess settur. Però ħadd beċir ħafna nisma' l-fatt u nitkellem jew xina insaqsi għalfejle. Aħna l-kandidati, aħna d-deputati x'għandna huwa li waslu l-messaġġ lill-Prim Ministru. Għatlu x'idilek mill-proposti li għamel il-Partit Laburista fuq il-child care u anke il-proposti li għamel issa sabiex ikun hemm child care ta' bil-lejn u riformi oħra u l-proposti li għamel il-Partit Nazzjonalista jew il-Koalizzjoni tal-Konfużjoni sejħa li trid rigward l-istess suġġett. Taf x'kienet ir-risposta tiegħu? Għalli Sejma Busuttil ma jafx qed jgħid. Sempliċi, point blank. U jien hemmhekk inkompli nikkonferma it-twemmin tiegħi u ta' għandi illi l-Prim Ministru tagħna meta jgħid kelma tkun kelma ta' raġel. Meta jgħid kelma jaf li ħajwettaqha. U naħseb dawn l-aħħar 4 snin huma testimonjanza tal-fatt illi l-Prim Ministru meta jitkellem qatt ma jitkellem paroli fil-vojt, kull meta jitkellem b'mod għaqli u b'mod u sens ta' irġulija. Irġulija li hija essenzjali. Jiena l-bieraħ segwejt id-dibattitu ġewwa l-università. Skużani. Ma jimpurtax imma bl-dibita xejn hemm għandna l-opportunità nitkellmu dwar dak li żara l-bieraħ. U toħroġ. Is-serenità tal-Prim Ministru illi fuq il-podium kien tista' tgħid waħdu kontra tlieta min-nies. Toħroġ is-serenità tal-Prim Ministru illi jgħidlek l-ismani fuq l-inkjesta tal-Egrant. Jekk joħroġ xi ħaġa, jien nirriżenja, toħroġ meta toħroġ. U mbagħad ikollok il-kap tal-Oppożizzjoni illi meta affaċċjat għal darba tnejn mistoqsija diretta xi jagħmel jekk mill-kalunji illi rrepeta hu u beda jxejjer il-bandiera tagħhom u rikefuhom fuq il-karru tagħhom. Ħareġ in-nies fit-toru. Eżatti, ħarġu jipprotestaw il-Belt Valletta. Il-medja internazzjonali u daw l-affarijiet kollha li ġibdu dak li kienet jgħid u jirrepeti, għajnu żgħu il-kelma jirrepeti il-kap tal-Oppożizzjoni. Xi jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni jekk joħroġ li daw huma mibnija fuq gidba. Il-risposta tal-kap tal-Oppożizzjoni kienet li ma jerfax responsabilità. Mela tajjeb, tħammeċ isem il-pajjiż xi ħaġa li l-esponenti tal-Partit Laburista qatt ma jagħmlu. Iħammġu l-isem tal-pajjiż. Għax aħna verament bil-fatt nemmnu li Malta hija tagħna l-kol, Malta hija l-ewwel u qabel kollox u l-aqwas minn pajjiżna trid jasal. Mbagħad ikollok l-istess persuna li ħamġet dil-pajjiżna jgħidlek illi isma' jien m'għandix naqsam għax mhux jien għadta dik. Mela tajjeb nirkef fuq il-karru, inħammeċ in-nies, nipprova nkisser il-ħajja personali ta' dak li jkun, għax dajja ma ninsewx.
kien attakk sfaċċat fuq il-familja tal-Prim Ministru. L-inhu ktija li għandhom dawk it-tfal u s-Sinjura Muscatija li huma l-familja ta' Joseph Muscat. Dik l-inhu ktija li għandhom daw għax daw m'għamlu xejn. U s-sabiħ f'dan kollu li jirkeb il-karru politiku. Juża tema jien nażel Malta, meta jmur iħammeċ isem Malta barra minn pajjiżna, ma kemm jista' jkun ħan iġi għad-dibattu ta' kemm jista' jkun Simon Busuttil ikun kredibbli, meta kif qed inti Dr. Clifton Grima, fl-aħħar elezzjoni Simon Busuttil kien il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fl-akbar telf elettorali. Meta kiteb il-manifest, issa l-manifest huma il-proposti tal-Partit Nazzjonalista kieku telha fil-Gvern. Fl-2013, ġifri n-nis, tiġa memnuħx, l-Simon Busuttil. Kap tal-oppozizjoni, illi ftul l-erba snin kien il-ħin kollu negattif. Ġifri rriti keċċi l-dak, rriti keċċi l-liħor, rriti arresta l-dak, rriti tfal ħabsi l-liħor, rriti investiga l-dak. Tajjeb, għandek situazzjoni oħra fejn il-partit tiegħu nfarrak. Ġifri, aktar u aktar issa bil-situazzjoni ta' Marlene Farrugia. Dan katħares lejn il-press konferenzis tagħhom. M'hemmx figura fin-nofs, ara għakka fejn joqogħdu bil-qiegħda wieħed qed joqgħod naħa u l-oħra ma' Marlene Farrugia qed toqgħod. Anke meħa jitkellem. Naħa l-oħra. Titkellem meħa jitkellem. Ma' anke l-mod kif qed jagħmel proposti. Da qed ifajjar il-proposti bl-għaddoġġ. Ġifieri il-politika tiegħu tund dawn l-aħħar erba' snin ukoll f'moħħ il-poplu ħolqod dik iċ-ċerta question mark li qed jgħidulek isma' dan huwa għandu materjal li jkun Prim Ministru. Metri minna għal-oħra mbagħad tara lill-leader tagħna Joseph Muscat li kulħadd warah, tajjeb, illi għandu track record. Ġifieri wetta 85% tal-manifest elettorali. Żamm kemtu prattikament fuq dak kollu li jagħmel. Ġifieri jiena ħandur naqra l-mistoqsija ta' qabel wejn għax inti qed li tan-nies għax baqgħet berre f'moħħi. Jiġu nies għandna talli pereżempju bieħ ġiet anzjana minħal tarxi jitkellimni. U automatikament bħala kandidat is-saqsija inti nistanejnek f'xi ħaġa, jiena qatt li isma' qatt li na xejn marrit, m'għandi xejn, qatt li ġejt bħala kandidat ġdid biex niltaqa' miegħek, qatt li ma m'għandi bżonn xejn. Bdiet issemmi l-mediċina, il-mediċini li out of stock li m'għadhomx issibu u tibbeda xi minnu. Li roħ ħassi dawn l-ilma. Żidil għall-pensjoni, jiġifieri niltaqgħu ma' nies, niltaqgħu ma' nies pożittivi wkoll. M'għandix dubju. Kemm Dr. Grima, kemm Dr. Ellul ġejjin mill-qasam tal-ġustizzja. U forsi nsemmu ftit żgħira riformi li saru f'dan il-qasam. U mbagħad se nistaqsikom dwar id-dibattitu tal-bieraħ u anke l-bieraħ kien hemm konferenza tal-aħbarijiet dwar il-libertajiet ċivili. Mal għandi żewġ persuni ġejjin mill-qasam tal-ġustizzja tikka żgħira fuq dan is-suġġett. Kien hemm ovvjament riforma fil-leġiżlazzjoni għandha x'taqsam mal-użu tal-kannabis u dik naħseb illi Wendy kollega tiegħek ikkonferma dan kollu kienet pass il-qudiem għalfejn qegħdin ngħidu hekk. Kellek sitwazzjoni fejn qabel persuna illi ipejjeb joint jew mhux qed ngħid li hija xi ħaġa pożittiva. Ma ovvjament ma rridx niġġudika kienet jgħaddi proċeduri kriminali. Llum il-ġurnata għandek sitwazzjoni illi l-kondotta ta' dak li jkun ma titħammiġ. U allura għandil dak li jkun waqt illi hemm numru ta' miżuri, hemm numru ta' mekkaniżmi li permezz tagħhom dak li jkun jista' jirriforma ruħu fejn infatti it-tribunal li jara dil-kwistjoni għandu dritt li jornalek tagħmel programm ta' riebilitazzjoni sabiex inti telep il-vizzju li forsi jkollok inti dak li jkun ma tħammiġlux il-kondotta u hekk ikun jista' ifittex xogħol u mpjieg dinjità. Forsi mbagħad jispjega d-dibattitu tal-Università Clifton lista' ngħid jien rigward emendi. Ixbirax kena press conference propju kont involut fija jien fil-imkien mal-Prim Ministru u l-Ministru Elena Dalli. Fejn elenkajna it-tibdilit li saru fid-drittijiet ċivili mill-2013 sal-lum. Inkredibbli. Inkredibbli. Fejn fl-2013 persuni LGBTIQ tajjeb kienu emarġinati, kienu diskriminati, kienu litteralment diskriminati u ħan nispjega għalfejn. Ma kienux inklużi fis-soċjetà. Tajjeb, għaliex propju kien hemm nuqqasijiet legali. Meta minn fejn tlaqna fl-2013, iżda da qed ngħidlek aspett wieħed. Ġifieri qed neskludu t-turizm, qed neskludu l-ekonomija, qed neskludu s-sigurtà soċjali li huma storja ta' suċċess għalihom, għalhekk qed nitkellmu biss fuq drittijiet ċivili.
kellek l-introduzzjoni ta' Civil Union. Ma ninsewx, inti tiftakar iktar minni għax deputat parlamentari Clifton, illi l-Partit Nazzjonista telaq il-barra kollu kemmu mill-Parlament. Dakinhar, ma ninsewix din, u llum il-ġurnata f'waħda mill-proposti tiegħu qed ipoġġi l-qudiem iż-żwieġ bejn koppji tal-istess sess. Jiġifieri ara l-ipokrezija. Jiena kont qed nara intervista tal-Prim Ministru. U waħda mill-mistoqsijiet kienet ġurnata jew aspett sabiħ li tibqa' ftiftakar f'din il-leġiżlatura. U semma proprju. U jsemmi l-14 ta' April. Għaliex meta ħarġu mill-Parlament sabu festa li sorprendit il-kulħadd. Kellek it-tneħħija tal-conversion therapy li ġiet illegali. Tajjeb, mela inti jekk bniedem omosessuali ma jistax jiġi xi bravu psikologu u jgħidlu jipprova idawru u jgħidlu isma' inti eterosessuali. Tajjeb, kellek il-cohabitation act. Hemm tliet tipi ta' kohabitazzjoni nidħol fihom hawnhekk fejn qabel kellna problema li koppja tmur ilhom 20 sena jgħixu flimkien, imorru l-isptar għax wieħed inqalalu xi ħaġa, idur it-tabib fuqu, qed ngħid it-tabib kull rispett ta' jew il-paraligi li jgħidu isma' inti minn inti. Ma tistax tagħti il-kunsens, inti m'intix rikonoxxut sitwazzjoni fejn koppja ilhom 20 sena jgħixu flimkien, wieħed minnhom imut jgħaddi għal ħajja ħjar, jiġi s-sit jgħidlu tlaq lil barra inti minn inti. Jgħidlu li 20 sena għaliex miegħu jgħidlu m'intix rikonoxxut. F'dan ir-rigward naħseb taqblu bija jien nixtieq nikkundanna kull attakk personali li qed isir kontra Felix Busuttil li nhar il-ħadd indirizza il-mass meeting tal-Partit Laburista fin-Naxxar li dan kull ma għamel dan il-persuna bħala artist għal l-esperjenza tiegħu. Ma għal xejn li weġġa' lil xi ħadd għal l-esperjenza tiegħu u ta' s-sieħeb tiegħu, ta' r-raġel tiegħu dan. Jiġifieri nikkundanna kull kumment li qed isir fuq il-medja soċjali li anke ħarġu mill-Partit Nazzjonalista u affarijiet li jweġġgħu. Ħala laqbdin, wejn. Għandek sitwazzjonijiet fejn, pereżempju, ħanejlek kemm dawn il-liġijiet kienu ta' serħan. Kien hawn ħafna uġieħ fil-pajjiż u l-Partit Laburista kien dak il-partit l-indirizza il-minorities, il-minoritajiet. Kellek sitwazzjoni pereżempju ta' transgender fejn tifel ta' 6 snin minn età tenera dan kien jaġixxi ta' tifla saħan sitra jmur l-iskola li besta tifla. Allura kellna sitwazzjonijiet fejn dan jgħidulu mod fiċ-ċertifikat ta' twelid ikollu mod ieħor, fiċ-ċertifikat tal-iskola ikollu mod ieħor. Nagħlaq dan argument billi ngħid li fid-drittijiet ċivili mhux ġest għamilna passi l qoddim. Dan huwa kollu dokumentat ta' ġifieri jekk wieħed jirriċerka llum in-nies kulħadd ifittxu. Ġifieri kulħadd ifitter anke l-anzjan illum tant kemm il-qasam soċjali sar vast. Illi mhux ġast ġejna avantgard talli pajjiżi nordiċi, issa meta semmi pajjiżi nordiċi, Sweden, Finland, Denmark, dawn ilhom avantgard f'daw sitwazzjonijiet ħafna aktar minna, illi saħan sitra dawn ġejna ta' modella lihom ara kemm għamilna suċċess f'dan il-qasam. Ħana laq fuq id-dibattitu tal-bieraħ, id-dibattitu tal-Università diġà għamel rimarka li dr. Clifton Grima li kważi kważi il-Prim Ministru kienet jiddibatti kontra erba minn niesek. Kummenti minn naħa tiegħek, dr. Grima. Ovvjament, jiena nagħmel analiżi politika kif perswas li l-maġġoranza tan-nies li din iseguna jagħmlu u tinduna illi waqt illi kellek Prim Ministru li beda jirrispondi l-mistoqsijiet. Prim Ministru li beda jressaq il-proposti l qoddim. Kellek il-ħadd ieħor, ew li nifostom Simon Busuttil, illi ma rrispondix mistoqsija waħda. U jiena ħanku pożittiv u nħares lejn uħud mir-risposti li ta' il-Prim Ministru. Semma investiment ġdid, possibilità ta' investiment ġdid ġewwa pajjiżna. Semma il-fatt illi se jkun qed jinbena sptar ġdid ġewwa Mater Dei biċin Mater Dei tas-saħħa mentali. Ħadd pjaċir meta kellek l-istudenti tagħna illi jagħmlu mistoqsija marbuta mas-saħħa mentali. U ħadd pjaċir meħabba li jiena kelli xorti illi naħdem mill-qrib anke mal-Prim Ministru u anke mas-Sinjura Muscat. F'dak il-qasam tan delikat, is-saħħa mentali li sfortunatament mhux f'pajjiżna biss, imma tista' tgħid fil-pajjiżi kollha li jinsabu fil-Mediterran għandu stigma kbira marbuta miegħu u n-nies tibża titkellem fuqha, però r-realtà hija li bażikament kull wieħed waħda minnha ħajkollu xi ħadd f'xi ħin jew ieħor li jgħaddi minn żmien diffiċli jkollu mard marbut mas-saħħa mentali. Irridu ngħidu li aħna fl-2013 jiena meta dħalt ġewwa l-Isptar Monte Karmeli ġib tajnejja wara widnejja.
kellek swali li l-om majietu naqna zeba 25 sena, kellek telqa totali, kellek legislazzjoni li għedem fuq li xkaffa u maġiċ implementata. Aħna, Gvern Laburista rnexxina, implementaw għad ġdid liġi ġdida dwar is-saħħa mentali. U bdejna naħdmu sabiex inneħu l-istess stigma, stigma li titneħħa permezz ta' kura fil-komunità. Il-Prim Ministru kien jaf dan kollu għen unkoraġġina meta bdejna nagħmlu dan ix-xogħol u l-lum il-ġurnata wasalna b'sitwazzjoni fejn persuna meta tmur jekk il-poplu jtina l-fiduċa ġewwa l-isptar li jinsab viċin Mater Dei, sewwa li jkun konness ma' Mater Dei, dak li jkun hemmhekk mhux ħajkun bl-istigma fuqu. Dik hija waħda biss mill-ħafna tweġibiet li ta' il-Prim Ministru. Jiena rrid ngħid il-Prim Ministru kull meta jressa il-qoddim proposta, hemm element komuni f'kull proposta li jressa Joseph Muscat. Hemm l-element li kull proposta hija mibnija fuq il-mobilità soċjali, jiġifieri jagħti l-għodda lil kulħadd illi fil-soċjetà fil-ħajja tiegħu jista' javanza u hija ngħidu l-verità. X'hemm miżbaħ milli jkollok il-ġenituri illi jaraw lulidhom jistgħu javvanzaw aktar milli javvanzaw huma. Ġifieri aħna l-kol ġenituri u nafu kemm hija importanti dik. Kull proposta li jressa Joseph Muscat hija mibnija fuq il-ġustizzja soċjali. Xi ħaġa essenzjali illi tirrifletti ruħha fir-ruħ tal-Partit Laburista. Aħna naraw illi ssir ġustizzja mal-poplu Malti u għawġi kollu minar distinzjoni lejn minn inti x'orjentazzjoni għandek, x'reliġjon għandek, mill-liema familja ġej. Mbagħad kull proposta li oħra li ressa l-istess Prim Ministru hija mibnija fuq l-ugwaljanza. Għandi semma drittijiet ċivili. X'hemm miżbaħ milli kulħadd ikun ugwali? X'hemm miżbaħ milli kulħadd filgħodu jqum u ma jħossux imdejjaq, ma jħossux inferjuri? Għax l-inugwaljanzi dak li ġalu jħossu il-dak li jkun, meta hemm inugwaljanza dak li jkun iħossu inferjuri. U dik hija xi ħaġa tassew perikoluża. Tassew perikoluża għandu mutafetturi, m'għandix xi nitkellem fuqhom, però aktar li quddiem ikun nistgħu nitkellmu fuqhom ukoll. U xi ħaġa essenzjali illi tieħu pjaċir u ma tiġ baqgħet tisimgħu il-Joseph Muscat jitkellem. Imħabba. Hija l-imħabba u l-aħda. Aħna għaddejna minn erba' snin fejn kellek il-Prim Ministru li jipprova jaqgħad lill-poplu. Però minn naħa l-oħra kellek il-kap tal-Oppożizzjoni, għax kap tal-Oppożizzjoni hu, illi jipprova jifret il-poplu. U hemmhekk toħroġ differenza bejn il-leaders ta' żewġ partiti. Fuq naħa għandek il Semien Busuttil illi ma jħroġx bi proposti ikun dejjem negattiv u l-ħin kollu moħħu biex jifret. U anka iva it-tattiċi tal-Partit Nazzjonalista huma dawk ta' intimidazzjoni lej dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Partit Laburista. Jippruvaw ikissru kull minn b'xi mod jagħti appoġġ lill-Partit Laburista jew appoġġ lil Joseph Muscat. Eżempju ċar kien ta' Felix Busuttil li da ma qal xejn speċjali qal biss il-fatti. L-esperjenza tiegħu. Il-verità. Mbagħad għandek min-naħa l-oħra l-Prim Ministru illi jaqgħad il-poplu u jiena meta nisma' lill-Prim Ministru jitkellem u dej kelli rimarki fuqha anka mill-kostitwenti tiegħi min-nies li niltaqa' magħhom ġewwa djar tagħhom. Jgħidulek ismani, ifakkarna f'mexxejja kbar anka internazzjonali, id-diskorsi tiegħu, kif jispira lill-poplu għall-laqda, kif jgħidilna iftħu il-bib imberaħ, aqdu lil kulħadd, aħdmu jitfid bħal aħwa Maltin u mawġin, naħseb illi Joseph Muscat ħaqqu premju għal dil-biċċa tax-xogħol illi kapaċi jaqgħad nies minn mixjiet differenti fil-ħajja ta' femijiet politiċi differenti u anke minn backgrounds differenti. Ġifieri meta tara lilna li aħna u li tal-ħaddiema naħdmu ma' nies fin-negozju, naħdmu ma' nies illi jimpjegaw in-nies, dik hija xi ħaġa essenzjali. U Joseph Muscat dik li rnexxielu jaqgħad is-soċjetà Maltija tal imotu manjera illi naħdmu bħala unit waħda sabiex il-poplu Malti għawġi kollu minar lebda distinzjoni ikun jista' javanza l-qoddim. Wasalna biex nikkonkludu s-sezzjoni li aħna niltaqgħu mal-kandidati, però kif nagħmlu dejjem ma' kull kandidat li aħna jkollna 50-30 tgħiduna li ma tistret ser tkunu qed tikkontestaw u l-appell tagħkom lit-telespettaturi tagħna dal-għodu. Jiena ħan ikkontesta fuq raħal ġdid, ħal tarxin, Gudja u f'Gura. Jiena l-messaġġ tiegħi huwa wieħed. Ir-Raba' Distrett. Jiena l-messaġġ tiegħi huwa wieħed ċar, mhux aħna biss l-ambaxxaturi tal-partit, il-kandidati, mhux l-amministrazzjoni tal-partit biss hija l-ambaxxatur tal-Partit Laburista, imma intom kollha li qed tisimgħuna, ġifieri intom għandkom tħeġġu lil kulħadd, anke jekk tafu li min b'xi mod
jħossu xi ftit ċettiku li jmur jivvota, resqu ħlejna il-kandidati ħalli morru inkellmu aħna għaliex fit-3 ta' Ġunju għandna bżonn nagħtu risposta ċara, risposta li tkompli kontinuità ta' dan il-ġid li qed jinħoloq u nħeġġiġkom biex tmorru fit-3 ta' Ġunju tivvotaw bil-qalb lil Joseph Muscat. Dr. Clifton Grima? Jien għandi lista pjuttost tfal ta' lokalitajiet jien aħna kontesta fuq id-disa u l-għaxar distret l-imsida San Ġwan ta' Ġbiex il-Gargur u Swieqi ta' Sliema San Ġiljan il-Gżira Pembroke il-Mata po parti wkoll minn għaxar. Jien għal-messaġġ tiegħi huwa wieħed ċar, huwa wieħed sempliċi u aħna nagħmel kappell. Fit-3 ta' Ġunju għandkom għażla quddiemkom, għażla bejn jekk nimxux il quddiem jew jekk inkella mmorrux lura. L-għażla hija waħda ċara, l-għażla hija waħda evidenti. Ikolkom fiduċa f'Joseph Muscat, Joseph Muscat dejjem żamm kelmtu mal-poplu Malti għawċi u jiena ħeġġeġ il kulħadd biex mhux ingergru imma noħorġu li kulħadd jivvota iwasslu l-messaġġ ċar. Jekk hemm min forsi għandu xi dubju jew xi mistoqsijiet tiddejqux kellmu l-amministrazzjoni tal-partit, kellmu lilna l-kandidati, kellmu lid-deputati, aħna din hemmhekk ħalli waslu l-messaġġ biex flimkien magħkom nhar it-3 ta' Ġunju nissiguraw li l-aqwa żmien għall-pajjiżna għad irid jasal. Grazzi Dr. Clifton Grima, grazzi Dr. Andy Ellul, nawguralkom il-kumplement tal-ġurnata tajba bla dubju ta' xejn għandkom ħafna impenni għaddej bħalissa wkoll. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal ftit riklami kollox huwa importanti ħbieb fil-bidu tal-programm tal-limna fis-sezzjoni tal-kura tax-xar hemm ukoll diskussjoni politika fl-imkien ma' Dr. Grima u Dr. Ellul, però r-riklami huma importanti. Allora nirringrazzja lil Essence, Hair and Beauty Center ta' Marta Scala, The Resident Membrane Center, Lorenz Upholstery, Eva Marie, Mille Profumi, kif ukoll CBR Limited. Ftit reklami. Essence, bl-aktar trattamenti innovattivi biex inti tikseb il-figura li dejjem xtaqt. Cool Plus Fat Freezing, Lipo Laser, kif ukoll Haifu Fat Melting, huma fossi trattamenti li ser jagħmlu l-ħolma tiegħek realtà. Ċempelissa, semmi espresso u sertinata BMI test, dieta personalizzata, kif ukoll slimming treatment kompletament b'xejn. Ċempelissa 2787-9665. Essence, ser jgħinuk biex tikseb dik il-figura li dejjem xtaqt għal dan is-sajf. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnadda fuq waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence Upholstery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery, garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. It-teknoloġija jagħmel użu minnha miż-żgħira l-kbir. Dejjem iverifika l-ġenwinità tas-servizz, speċjalment meta tixtri jew tħallas online. Il-Korp tal-Pulizija Mammar sabiex iħarsek u jinvestiga dawk id-diffikultajiet li inti tintaqa' magħhom waqt qed tuża t-teknoloġija. Il-prevenzjoni aħjar mill-kura, għal daqstant attent. Taf dax u dejjem ħares id-dettalji tiegħek online. Aħna qegħdin hawn biex nipproteġuk. Aktar offerti għalik mingħand Mille Profumi ta' ħażabbar kif ukoll in-naxxar. L-offerta ta' din il-ġimgħa. Ixtri nidra milk bat foam għal prezz ta' euro u 79 ċentesmu biss. Dejjem mingħand Mille Profumi ta' ħażabbar u n-naxxar. Jiftħu mit-2 sas-sibt mit 8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Kreditu b'xejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidder in-numru. Iżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Għal aktar dettalji, ejja użuru l-karavan tagħna waqt il-mass meeting li jmiss. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Il-vjaċ li jmiss għal Kalabria.
vjaġġ mill-isbaħ mis-26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reggio Calabria, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukanda kom daħafna bil-pool fuq bażi halfboard. Titlifx dan it-tur mim li divertiment li taf toffri l-Kalabria u n-nis tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-isbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji u riserva l-post tiegħek għax il-Kalabria qed tistennik 99-49-72. Wara l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, weda li qatt ma seħħet għal numru ta' snin, il-Power Station tal-Marsa illum tinsab magħluqa darba għaldejjem. Il-Gvern ser ikun qed jagħmel il-passi li jmiss biex jibda r-riġenerazzjoni ta' dan is-sit u b'hekk ir-residenti tan-nofsinhar ta' Malta jgawdu minn ambjent aħjar. Agħti dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited ħalluqa intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saqqu King Size Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. L-10 u nofsu 5 minuti f'xandira diretta, grazzi li għedin issegwu Espresso. Wasal il-ħin, qabel inkomplu niltaqgħu ma' aktar mistiedna minn hawn ftit tal-ħin ieħor se niltaqgħu ma' bridal consultant James Schwiereb u aktar tard niltaqgħu wkoll ma' kandidat ieħor li ser jikkontesta l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju. Però għalissa ser niftħu l-linji tagħna tkellem magħna fuq 212-279-7915 jew inkella 212-279-7916. Ta' ser namlu l-kompetizzjoni tal-envelopes. Peter, telefonata waħda? Telefonata waħda. Kif jgħidliju? Telefonata waħda, għandkom iċ-ċans illi titkellmu magħna 212-279-1506 ser nerġa' ntenni l-appell tiegħi dawk illi ġieli ċemplu u rebħu magħna jekk jogħġobkom għatu ċans lil ħadd ieħor. Meta niġu biex nibatu r-rigali tagħna jiena u t-tim tiegħi xorta waħda nindunaw li tkunu erbaħtu. Aħna jkollna d-database tagħna aġġornata anke bid-data ta' meta tkunu ċempiltu, ġifri jekk jogħġobkom. Naf li jkun hemm ħafna li jieħdu pjaċir jitkellmu magħna, li jieħdu pjaċir jintervjenu magħna, però napprezza ħafna illi tagħtu ċans lil ħadd ieħor. U allura 212-279-15 jew inkella 6 sakemm tidħol telefonata għal kompetizzjoni tal-envelopes għandi dawn l-erba' envelopes f'idejja, l-envelope safra. L-aħdar, iċ-ċilest u l-aħmar qegħdin hawnhekk. U għandna l-ewwel telefonata, insomma l-ewwel u l-uniku. Tajjeb, bonġu. Hello? Hello. Ma' min għandi l-pjaċir nitkellem? Ma' Grace Kamilleri minn ħaż-Żabbar. Grace Kamilleri minn ħaż-Żabbar, ovvja la Grace għal tal-Grazzja minn ħaż-Żabbar. Kif inti dal-għodu? Mhux ħażin-ħażin, thank you. La mhux ħażin-ħażin ifisser li tajjeb. Ewa. Mhux hekk mela qbad wejt li tajjeb, kompożittiva. Mhux ħażin ifisser li inti tajba. Mela, Grace, għażin li naqra ta' envelope. L-aħmar ta'? L-aħmar, inti segwina regolari, Grace. Iva ta'. Mela jekk suppost ħanejtek, għax suppost. Suppost fl-envelope l-aħmar għandna l-mistoqsija li jiena dejjem biha naqra mhux ħażin. Mela, Lady Diana, il-prinċipessa, illi din is-sena. Tala 20 sena mejta, Lady Diana.
kella sport favorit. Lisa Hansitra, għax kella ħafna sports li kienu favoriti tagħha, imma dan l-sport partikolari kienet tipprattikah b'mod regolari. Mhux bil-lejl. Bil-lejl. Sa kissa sewwa mhux bil-lejl. Eh. X'kella sport parisha? Lady Diana, taf kemm inna dejjem biha din il-mistoqsija. Lady Diana, kella sport favorit. Aħna l-Maltin għandna x-xorti li nistgħu nipprattikawh kif meta u x'kien irridu. Tennis forsi ma nafx. Eh. Le Grace. Il-ġurnata tajba. Grazzi. Grazzi li segwitna. Mela, qed isir il-ħin, però ħanidħol mal-ewwel fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mhux ser ikolli ċans li naqra l-kummenti kollha, x'fadlilna aktar mistiedna, kif qed tilkom ħaniltaqgħu mal-Bridal Consultant tagħna James Xwiereb qegħdin fix-xar ta' Mejju, Mejju huwa popolari ħafna t-tiġijiet u allura aħna għalhekk ikolna magħna l-mistiedna biex nitgħallmu minn għandhom, ħanaraw naqra jekk għandni xi kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook qabel nawguraw Happy Birthday lit-telespettaturi tagħna li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjoni. Nirringrazzja lil dawk kollha li jkun imwaħħal, imwaħħal. Mela nirringrazzja lil dawk kollha li jikkomunikaw magħna permezz ta' Facebook, forsi jkollna ċans li naraw il-kummenti minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Però jien awguraw Happy Birthday lil dawn it-telespettaturi. Happy birthday l-lum 18 ta' Mejju lil George Bonnici mill Ħamrun, lil Kelsi Muscat minn Ħalluqa, Antonia Bellizzi minn San Juan, Mary Merċiqa mill Ħamrun, Jason Formosa mill Vgura, Teresa Boħħaġar mill Rabat u għandna xi ħadd ieħor mill Rabat il-Emanuela Azzoppardi. Illum il-fwiħa grazzi għal Poland Waters fl-okkazjoni tal-birthday ser tmur għand George Bonnici fil-waqt illi il-kejk grazzi għal James Caterers fl-okkazjoni tal-birthday ser imur propju għand Kelsey Muscat. Grazzi lil dawn it-telespettaturi li huma parti mill-fan club tagħna u nawguraw lhom ġurnata mill-isbaħ. Fuq il-Facebook qed jimmarkali li jilħaqna 23,396 like. Jiġifieri prattikalment, jekk nagħmlu matematikament tajjeb jonqosna biss erba' likes oħra biex nilħqu 23,400. U allura biex tgħinuna napprezzaw li tagħmlu xer tal-paġna tagħna. Hemmhekk qegħdin taraw diversi kummenti illi propju diħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook fuq ir-ritratt illi tellajna illum ser nibda minn fuq Tony Del Ġeppo għalina bonġu Wayne u l-kru kollu ġurnata tajba lil kulħadd mill-UK dejjem ikbilna mir-Renju Unit. Brenda Kirkop, għaltina bonġu Wayne, Josephine Pollakko, bonġu Wayne, Lucy Buġeja, bonġu Wayne, u l-ġurnata t-tajba, Margaret Buġelli, bonġu Wayne, u l-kru kollu, il-ġurnata t-tajba, mnetina dak il-qalpu koll, Mary Xriħa, bonġu Wayne, good day, Romina Camilleri, bonġu Wayne, u l-kru, good day l-espressini kolla, Jennifer Hill, bonġu Wayne, il-ġurnata t-tajba l-kulħat, Carmen Abdilla, bonġu Wayne, il-ġurnata t-tajba u l-kru, il-ħidma t-tajba, Natasha Manġon, għaltinna bonġu Wayne, Marian Gallia, bonġu Wayne u l-kru kollu, u proset tal-program bħal-dejjem. Kif qed intaraw hemm iktar kummenti, però m'għandix iċ-ċans li naqra ta' kulħadd għaliex ħdejja issa għandi lil James Xwiereb. Buongiorno. Bonġu. Kif inti? Jiena tajjeb ħafna. Grazzi li tinsab magħna. James Xwiereb huwa Bridal Consultant u allura bla dubita xejn ħankun qegħdin nitkellmu naqra dwar l-ilbisi ta' La Russa. Ekku. Hemm ħafna xi ngħidu bħal ma konna tkellimna l-aħħar darba illi ġejt magħna. Nixtieq nistaqsi jekk wix ħażin jew le li Arusa tixtri l-libsa mill-ewwel ħanut illi tmur. L-aħħar darba tal-lim x'sower aftakar x'tajb qed tinna illi Arusa hemm għandha id-duru tara naqra x'għaw fis-suq. Għandha tieħu persuna tal-fiduċja tagħha biex titkellem magħha jinna fil-mami jew xi ħabiba tal-qalb jew oħta. Mhux vera, qed ngħid tajjeb? Qed tgħid tajjeb ħafna. U qatt attent għall-aħħar darba. Mela, mela, jiena nitgħallem ta' bil-missidna li jkollna. Mela, wejn ġieli nintaqgħu ma' Brights fejn dawn ikollhom lista ta' forsi ħwienet li jixtiequ jduru.
imma tispiċċat morant l-ewwel ħanut partikolari li llum bis-social media dan il-ħanut tkun taf x'affarijiet ikollu għax illum il-ġurnata l-internet huwa b'saħħtu dak li jkun jista' jfittex. U li jiġri ġieli waqt li din tkun qiegħda fil-ħanut u din tkun qed tipprova l-ħwejjeġ, issib libsa li tħossha komda fiha, tħossha l-qalba, torbota magħha u mbagħad tajt sibta l-libsa ma l-ewwel ħanut. Fil-verità, m'hemm l-ebda problema li għarusa tixri libsa mingħand l-ewwel ħanut għalfejn. Għax il-larusa tibda ddur biex jissib il-libsa. Issa, fil-verità jien ngħid il dik larusa. Jekk inti tkun fl-ewwel ħanut u ssib il-libsa hu pjaċir għax inti tkun frankajt il-ħessel, frankajt il-ġiri, serraħt rasek li inti sebt libsa li toġbok. U fl-ħar mill-aħħar libsa waħda biss din tista' tixtri. Mhux hekk, mista tixtri tnejn. Issa fil-verità. Aw min James jorbot qalbu mal-ewwel ħaġa. Jifri biex nġilak eżempju jinnaf aħna li jġil, per eżempju jinnaf mull biex tixfi karozza ġdida u torbut qalbek ma l-ewwel karozza li tkun mort. Ma jfissix li hija ħażina. Jifri. U l-biċċa ta' xolta f'xi ġriwejn ukoll li aħna Malta hija post żgħir u pajjiż żgħir, aħna nimxu bl-exclusivity, ġifieri jekk arus oġbita tip ta' libsa, dik ħajkonna waħda. Issa ġieli konna diżappunt fejn l-arusa tajt ħana ti ċans u mmur indur x'imkien ieħor għax veru ġbitni ma l-ewwel ħanut. Mbagħad li jiġri di tibqa' stampata f'moħħha għax in-nisa jekk toġobhom xi ħaġa tibqa' toġobhom. U titlifa. U titlifa. U mbagħad jiddispjaċċi ġifier nixtieq niċċara l-punt ukoll mat-telespettaturi fejn ngħidilhom li mhux ebda ħażen li arusa tixtri l-libsa fl-ewwel ħanut. U sinjalli li l-arusa tkun għażlet dak il-ħanut biex tibda bih għax tkun taf li dak il-ħanut għandu l-gosti tagħha. Jien nieħu minni jekk nimur biex nixtri xi ħaġa, ma mhux għand ħanut li mhux se jolqotni xejn, mur ħanut nistansib. Kurżità ta' libsa tat-tieġ rajta jinna frajta fuq xi browser, rajta f'xi ħanut partikolari. Hemm lok ta' alterazzjonijiet li tgħidlu isma' irrit nbiddel jinn f'dil parti, irrit nbiddel hawnhekk. Jew kifini. Kifini. Le, jeżistu, mistoqsija tajba ħafna, u din ukoll meta nkunu qegħdin fil-ħanut isaqsu għandna ġieli l-ġenituri l-iktar lhom. Il-libsa tal-arusa qatt ma tiġja perfetta meta tkun marret għand tal-ħanut, għax bil-fors dejjem ikun hemm daqsxejn żgħir alteration u din ixtieq inwassal punt it-telespettaturi għax kulħadd jgħidilna imma minn għawda tiġija daqsxejn żgħira gwiesa, imma dara mhux jgħid pulit, imma bil-fors għax l-alteration trid issib. Issa iva. Tkunx iddiżinjata għandik il-persuna eżatt. Issa iva. Isiru ġieli alterazzjonijiet imma mhux fuq kollox imma pereżempju jnaf libsa li tkun strapless nkunu nistgħu nagħmlula l-straps u noħorġula l-komma. Libsa li forsi jkollha d-darb il-buttuni u l-arusa tkun tridu miftuħ ikun jista' jinqal għall-materjal u tiġi d-darb backless. Qed tifhem? Imma ma nistgħux. Issa f'każ li pereżempju l-arusa u l-bridal consultant ikun qegħdin jiftehmu li se jsiru dawn it-tip ta' alterazzjonijiet. Iva. Qed nassumi li mbagħad l-arusa trid tara. Meta mbagħad tiġi lesta b'dawk l-alterazzjonijiet. Mela, l-arusa tkun trid titfa l-ordni biex l-alterazzjoni tsiru fuq il-libsa, iva. U huma affarijiet li jsiru. Issa meta l-libsa tkun iffittjata magħha u tgħid li nixtaqha miftuħa dik ma tistax issir alterazzjoni, qed tifhem, jiġifieri imma xorta affarijiet iva jkunu jistgħu jsiru. Kemm huwa importanti lill-bright mela qiegħ nieħdu n-norma x'aktarx tkun l-ewwel darba li qed mur tfittex libsa tat-tieġ. U ma tantx ħodt tagħmilha. Ġifieri hawn min iż-żewġ iktar minn darba ma jgħin jieħdu n-norma li x'aktar tkun mort l-ewwel darba. Allura din hija l-ewwel esperjenza tiegħek. Tajjeb. Issa kemm huwa importanti li l-arusa tisma' mill-bridal consultant. Mela wejn hija importanti ħafna li l-arusa tisma' mill-bridal consultant għaliex għax dan huwa xogħolna. Aħna dan ngħixuh kuljum. Aħna ma nintaqgħux ma' bride waħda, nintaqgħu ma' mijiet. Allura tkun ħafna esperjenza. Allura inti ġġib ħafna esperjenzi plus jekk aħna nitilgħu wkoll il-firi barra, allura inti wkoll qed titgħallem mid-diżinjaturi ta' barra. Huwa sabiħ li l-bride jkollha opinjoni u jkollha gosti, imma kemm huwa importanti li terħi ruħha f'idej il-consultant tafdaħ għax hekk inti ma tafdax il-consultant li dan jkun qed jaqdik, at the end of the day, dawn iridu jifmu li aħna nisbħalna qegħdin hemmhekk biex aħna nagħmluhom l-isbaħ li jistgħu jidhru. Ġifieri aħna ma nħedux pjaċir li l-arusa ntuwa stil li forsi jixtaq qed u dan l-istil ma jixraqx għal kulħadd. Nistansik naqra fuqha ta' din. Kull stil jixraq għal kull figura. Le. Ġifieri jiena x'nemmen jiena, jiena nemmen li ħafna tfajl dejjem ikollhom il-ħolma ta' dik il-libsa tat-tieġ. U dejjem immaġinaw lilhom infushom ħafna tfajliet
متى حنلبس ديك المبركة لبسة بايدة يوم لبسة اللي ما شو كلو اللي تشتقوا انتم تطير إسا إنو تلتارا ماجازين يو في شحجة فوق الانترنت متيت آرا ينا دين التيب تا ستيل نشتيق إما بات ما تكونش تعدت تاتا الفيجورة تيك أكو إمبورتانت هفنا وين ولك هنرجع نجي نيد لك بيشو ما يفدو في الكونسلتنت عشاهنا نكونو نعفو الشيشرق ما يشرقش لدك ليكم جفر اللي مش كل ستيل تا لبسة يشرق الكولا روسة جفر دين دون منو إمبورتانتي عشجيلي مش البرايد يو لنتوراش إيسو ميهدو اليوم متى تقدر عدن الستيل ما يشرق إليش يفسر ليم ستيل لي يكون أكثر عدت تات الفيجورة تخا جفري نرجع نايد لك لان تانا من وافشول Aħna dinem biex nejnu l-arusa tidher l-isbaħ. Issa jekk din tkun trid libsa li fil-opinjoni tagħna teknikament ma tkunx adattata jekk tkun trida mbagħad tiżabtu ħel. Imma jinnuħu minni jiena onest parir onest nagħti u x'inħoss jiġifieri jiena lejn tiegħi huwa li tidher l-isbaħ fil-ġurnata tat-tieġ. Issa inti bridal consultant mal-bridal ikun hemm il-bridal team. Hemm ikollu ftit hemm ikollu ħafna. L-ewwel nett, x'inhu moda bħalissa għall-bridesmaids? U bgħad nixtieq insaqsik, kif tikkombina l-libsa tal-arusa mal-ilbisi tat-tim li ħajkun qed jakkumpanja? Mela, bażikament bħalissa huwa moda ħafna jiddependi wkoll jekk issa tiżewġ fis-sajf, jekk issa tiżewġ fix-xitwa, jekk issa tiżewġ fil-għodjon kellha fil-għaxija. Imma bħalissa pereżempju fi żmien tas-sajf aħna qegħdin fi żmien tas-sajf huma moda ħafna l-pastel colors. Huwa moda ħafna pereżempju l-mint, il-blu ċar, il-dusty rose, il-blush, il-lilac, huma kuluri pastels li ovvjament jagħmlu tajjeb mas-sajf. Issa allura ħalli niġi għall-mistoqsija, jekk huma popolari huma moda. Allora dak li jkun jgħid lek kultux li ħajkun hawn das-sajf kulħadd bihom. Le, imma mbagħad hemm l-istigli differenti, jiġifieri hemm styles differenti, plus jekk ukoll jiena nemmen li meta tidħol f'bridesmaid illum il-ġurnata huwa ħafna eleganti x-xifon il-plain jew kellha forsi satin plain, imma mbagħad l-arusa tkun tista' tagħmel l-aċċessorji li tiegħha dik id-definizzjoni tat-tim li hija tkun qiegħda tagħmel fit-tieġ tagħha, ġifieri pereżempju b'msielet, b'ġiżirana, bil-fjuri, ġieli forsi jżidu xi ċunturin daqsxejn żgħira fost. Issa pereżempju tiġ fis-sajf għall-filgħaxija tista' tmur ukoll daqsxejn bi-bright colors qed tifhem għax huwa filgħaxija allura tiflaħ li tieħu daqsxejn kuluri iktar jispikkaw. Tifhem pereżempju hemm it-tipo ta' til jew turkwas jew kellhem l-istar bastroża daqsxejn żgħira jixel mhux ħamallu, ġifri mhux li jgħid, imma jkun kulur daqsxejn żgħira aktar solid, ġifri aktar jispikka. Alright, x'jiġi l-ewwel? James, u din nixtieq nagħmilha għal dawk li ħajżżewġu fis-snin li ġejjin, x'kważi kważi min ħajżżewġ issa dan is-sajf. Imma x'jiġi l-ewwel li tagħżel il-kulur u min jażel kulur b'tema. Pereżempju jgħidlek jien ħajkolli kollox fuq il-blu. Pereżempju jien ħajkolli kollox fuq l-isfar. Mela x'jiġi l-ewwel il-kulur li ħa tagħżel anke l-enturax tal-bright jew l-istil tal-libsa tal-bright. Mela jiena l-ewwel nibda bil-libsa tal-arusa. Libsa tal-arusa. Meta l-libsa tal-arusa tażilha. Jif jekk pereżempju bħalissa għandna xi telespettaturi, bħalissa xi ġenituri jgħidu mara jiena t-tifla tiegħi qed iżżewwiġ li fit-2019. Pereżempju. Mela x'jiġi l-ewwel li t-tifla tiegħek li qed issegwina bħalissa tgħid ara tittażel l-istil tal-libsa li tixtieq. U mbagħad tażel il-kulur. Mela l-ewwel tibda bil-libsa tal-arusa x'pereżempju kif konna qegħdin ngħidu l-aħħar darba llum jeżistu kuluri fl-ilbiesi mhux kuluri li timmaġinaw blu aħmar u hekk ta' imma kuluri bħal kif semmejna champagne, oyster, blush, almond fejn ġieli meta l-arusa tażel il-libsa u mbagħad ikollha tbiddel ħarira xejn żgħira l-kulura xi l-ewwel tibda bl-arusa x'arusa aktar importanti u mbagħad tmur għall-bridesmaids u mbagħad tmur għall-mother of the bride u għall-mother of the groom. U l-arus ma ninsewx ukoll, ġifieri normalment wara l-arus se jkun hemm l-issjuk tal-arus u mbagħad jidħlu l-bridesmaids. Dik importanti li tiddiskutiha wkoll tax llum sirna għaw ħafna tiġijiet ma sarux imorru għall-iswed biss. No. Fl-irġiel, ġifieri dak il-blu. Anke l-kulur li libessi inti pereżempju l-ħelmon. Gris. Allora tajjeb li tara naqra l-iskala ħalli inti jkollok kollox. Kif suppost. Kif suppost, mhux kull il-lem u kull il-law ma jaqblu ma' xejn, ġifieri importanti ħafna. Min naħseb bħalissa jkun hawn ħafna li qegħdin jaħdmu. Jippreparaw għat-tiġijiet ta' 2018, 2019. L-iktar 2018, l-iktar imma s-sik minn ikun 2019, għax aħna kvadna wkoll aħħar darba meta l-arusa tiddeċiedi biex tibda tagħżel il-libsa tajjeb li taħseb sena sena u nofs qabel. Eżatt, ekku.
xin ħajdlek James. Grazzi tali kont maħna. Grazzi. Grazzi li għallimtna u koll mutajna dawk il-tips interessanti bħalissa jkunu ħafna ġenituri għedin jipreparaw jamlu l-faċetti taħħum id-dar u forsi għandhom l-itfall taħħum ser jizzoġu għallu dakin naqra tip importanti u koll. Grazzi James. Ringrazzi. Xwireb li Bride il-consultant dejjem infakkarkom jekk tixtiequ aktar informazzjoni rigward il-missidna tagħna dejjem tistgħu tibatulna SMS fuq 506-501-5061-5013. Hemmhekk dejjem tistgħu tibatulna tiegħu nisma' jien nixi d-dettalji ta' dak it-tali missieden. Jew kellhom kuntatt magħna permezz ta' Facebook. Għal ħafna huwa faċli. Ħammaru għal messaġġ promozzjonali. Messaġġ promozzjonali edukattiv ser niltaqa' ma' Ray Abela minn TCTC ser jagħtina informazzjoni dwar kors għat-tfal tagħkom. Bat SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-5013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja Ray minn TCTC. Insellimlek Ray, x'għandna korsijiet għal dan is-sajf? Ovvjament, TCTC għandna l-korsijiet kollha li wieħed jista' joffri, tista' wieħed jara il-bookings diġà miftuħin u diversi gruppi diġà magħluqin. Allora importanti ħafna żommu kuntatt magħna fuq il-Facebook u l-website www.tctcmalta.com. Wieħed mill-korsijiet interessantissimi għal dan is-sajf huwa xejn inqas mill-kors għat-tfal, il-kors tar-robotics. Il-kors tar-robotics, x'inhu dan il-kors? Il-kors huwa programmat fuq numru ta' attivitajiet, jibnu il-kit permezz ta' Lego Bricks, jibnuħ, kif tistgħu taraw ukoll mill-filmat li għaddej bħalissa fuq it-televizjoni tagħkom, jibnuħ u jkunu jistgħu ukoll jikkowdjawh u jipprogrammawh. Għalhekk qed noffru lit-tfal tagħna mod kreattiv, mod aktar importanti kif jitalmu l-informatika, it-tfal tagħna permezz li jipprogrammaw daw id-devices, daw ir-robots partikolari, biex hekk ikollhom sajf aktar u aktar innovattiv. Jiġifieri m'hemm skuża li dan is-sajf it-tfal tagħkom ma tafux ser jaqbdu jagħmlu. Għalhekk importanti ħafna ċemplu l-TCTC u vera li ser jingħata dan it-tablet b'xejn. Fil-fatt waqt il-kors ħafna f'daw l-attivitajiet kollha li ħankunu qed nagħmlu ħajkunu wkoll jistgħu jipprogrammaw saħansitra jkoll qabdu it-tablets ma' dawn ir-robots jipprogrammawhom. Ovvjament, robot fih ħafna sensors differenti kif stajtu taraw fil-programmi differenti meta spjegajnilkom u hija min jibbukja għal dan il-kors speċjalment għas-sajf li ġej, il-kors jitibdew fl-Ulju, jiena taw dan it-tablet b'xejn jew inkella tista' tagħżlu illi tieħdu voucher ta' 150 euro li tistgħu ssarfuh fuq il-Lego Kit biex meta tmorru d-dar tieħdu dan ir-robot magħkom u tkomplu tippratikaw id-dar flimkien ma' tfal tagħkom ukoll. Għalhekk dan huwa din hi offerta eċċezzjonali biex ngħidlek għal dan is-sajf, kors innovattiv immens għat-tfal ta' bejn 10 snin u l-fuq. Alright? Tirreġistraw mill-website ta' TCTC jew inkella ovvjament tistgħu tagħmlu da billi tmorru fl-uffiċini tagħna ġewwa it-TCTC in-naxxar jew raħal ġdid. Dawn huma korsijiet li qed isiru fil-għodu u fil-għaxija jibdew fil-vaganzi u ovvjament b'diversi attivitajiet interessanti ħafna. Grazzi Ray, grazzi ħafna illi kont magħna għal dan is-sajf Ray u TCTC sabulkom is-soluzzjoni. Ċemplu għal aktar informazzjoni. Nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu l-programm tagħna Espresso. Biex naslu għandkom fid-djar tagħkom jew kellha fil-postijiet li tkunu qegħdin issegwu,
dan il-program ta' kuljum ma tkun xi ħaġa faċli, allura minn qalbi grazzi lil dawk il-kumpaniji u individwi li jażlu l-istazzjonijiet tagħna One, kemm radju kemm televiżjoni, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ħbieb, trid apprezzaw illi l-kumpaniji u l-individwi li jażlu li jirriklamaw ma' dawn l-istazzjonijiet huma importanti ħafna. U dejjem is-support jew lil dawk kollha li jgħinuna. Għadna kif rajna messaġġ promozzjonali grazzi għal TCTC, grazzi lil Reja Bela li wkoll huwa persuna li jemmen fil-programm tagħna Espresso u fikom l-espressini tagħna li dejjem tagħmlu użu minn dawk kollha li jirriklamaw magħna. Infakkarkom għall-aħħar aħbarijiet, l-aħbar mal-ewwel fuq www.one.com.mt mill-smartphone tagħkom, it-tablet tagħkom dejjem żommu one.com.mt għall-aħħar aħbar, speċjalment issa illi aħna ninsabu f'nofs il-kampanja elettorali fit-triq tagħna lejn it-tlieta ta' Ġunju, dakinhar il-poplu Malti huwa xi joħroġ jivvota biħġaru ukoll u ser niltaqa' ma' kandidat ieħor li ser jikkontesta l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju. Bippjaċir nilqa' miegħi lill-Dr. Etienne Grek. Bonġu. Nirringrazzjak Wayne u nsellem lill-telespettaturi kollha ta' One TV. Grazzi tal-istedina tiegħek. Il-pjaċir tagħna bħal ma niltaqa' ma' diversi kandidati oħra qabel nieħu biex naraw anke li ma distrett ser tkun qed tikkontesta wkoll distretti fil-każ tiegħek u ġera. Nitkellmu dwar dan aktar tard ukoll. Nixtieq nitkellem miegħek dwar temi politiċi ukoll fosthom inti tabib u allura bla dubju ta' xejn ser inkun qed nitkellem miegħek dwar il-qasam tas-saħħa u r-riformi illi gvern il-Laburista għamel fil-qasam tas-saħħa. Mela, wieħed l-ewwel li ma jrid isemmi hija xwiret dan il-gvern erba snin ilu jew erba snin u ftit xhur ilu. Wieret sptar, sewwa nibdew mill-isptar, il-Mater Dei, b'konkos ħażin sewwa, illi fil-fatt kellna nirranġaw xi postijiet u anke għadha dej il-każ il-qorti kontra il-kuntratturi li kienu responsabbli flimkien ma' nazzjonalisti ovvjament li damu snin twal biex il-estu waħda l-isptar, però ma kellux sodod biżejjed u aħna waħda mill-ewwel affarijiet li għamilna kienet illi noħolqu erba' working groups biex il-problemi li kienu qed jaħkmu l-iktar fis-saħħa nindirizzawhom. Waħda minnhom hija n-nuqqas ta' sodod fil-Mater Dei, oħra kienet tal-mediċini out of stock, oħra kienet tal-waiting lists, kemm tal-operazzjonijiet u kemm tal-outpatients u oħra il-raba' waħda kienet tal-emerġenza li m'għandhomx l-emerġenza. U fil-fatt tista' tgħid l-erba' li huma llum improvjaw ħafna. Minn mur l-emerġenza jekk konti kont mur l-emerġenza tinqeda bl-emerġenza ħames snin ilu, pereżempju kont iddum 10 sigħat mill-inqas. Illum il-ħin naqas, naqas għal madwar 3 jew 4 sigħat l-iktar. Il-problema tas-sodod bnejna fuq li bnejna, issa għandna bnejna units oħrajn bi suite il-Departiment tal-Emerġenza biex ikollna iktar sodod. Ikkompletajna fi żmien qasir bdejna b'pedament tal-Oncology Hospital. L-Oncology Hospital imbena fi żmien qasir, tista' tgħid li waħda mill-affarijiet importanti li aħna tal-Labor, gvern tal-Labor, huwa li jistikja ma' time frames. Di ma tapplikax biss tal-lista. Fil-qasam tas-saħħa. Dinha tilna tapplika anke toroq sewwa li fi żmien pereżempju it-triq Diċembru 13 niftakar fi żmien l-aħħar elezzjoni kienet għadha mħarb ta' kollha. Within a few months l-estejnija Bormla kien għadu mħarbat, kien għadu trap, kien hemm xi waħda mara anke waqgħet u kisret saqajja ġu xi toqba li hemm, ġibnih within a few months ftiegħu. L-Oncology Hospital l-istess fetaħ madwar sena jew sentej wara, l-Power Station 4 snin ġibnih jaħdem bil-gass li l-Ingliżi stess jgħidu dinha hija xi ħaġa verament diffiċli li laqas huma stess huma kapaċi jagħmluha illi f'erba snin jibnu power station ġdid jaħdem bil-gass. Ġifieri it-time frames tagħna huma tajbin daqshekk illi iddum 3 snin jew 4 snin biex tbiddel triq. U għalhekk il-poplu Malti Wawċi għandu fiduċja f'Joseph Muscat u fil-Gvern Laburista għaliex dak illi forsi konna mdorrin qabel, jitnaf biex sar il-Molta ċirkewa. Il-Molta ċirkewa, l-estejni ħahna fi żmien qasir ukoll. Biex sar Mater Dei jumbidillu ismu dan l-isptar u l-miljuni l-intef u żmien li t-tieħed.
Dan ekkon dam dorin aħna taħt gvernijiet nazjonisti. Ferba snin ta' gvern laborista. A new style of politics. Issa, per eżempju, l-interconnector, biex nsemmu interconnector, li huwa parti mill-energy mix li għandna bżonn, sawa, għandna power stations, għalaqna tal-Marsa biex nneħħu dak il-trabi swed li kien ikunaw, kien jaffettwa l-ħafna nies tas-Saw ta' Malta. Il-fabbrika tal-kanċer li kienet taħdem bil-żejt oħxon u kienet tipproduċi ħafna trabijiet ukoll u maħżina s-saħħa u emissions, issa neħħejnhom ukoll. Però il-new style of governing ta' Joseph Muscat, stil ġdid ta' tmexxija minn Joseph Muscat, waħda mill-prioritajiet tiegħu huwa li one dak li nwedu inwettqu u two dak li nwedu inwettquh fi żmien raġonevoli. Ovvjament ma tistax inti tibni xi ħaġa, tibni skola f'xahar, sewwa, imma mhux tibniha f'12-il sena laqas, tibniha fi żmien li huwa raġonevoli u l-istess it-toroq sewwa, jiġifieri dik hija waħda mill-affarijiet importanti li nisirdu jifhmu. Issa jiena m'għandix dubju li l-Laboristi jifhmu illi dan il-gvern dawn l-erba' snin kienu erba' snin bomba bħalma kulħadd jgħid, jiġifieri morna tajjeb ħafna f'dawn l-erba' snin, il-ġid żdied, l-unemployment naqas, il-kobor ekonomiku kibret, il-postijiet tax-xogħol hawn kemm trid sewwa. U kien hemm ħafna child care hemm ħafna nies il-first time buyer scheme qelet il-ħafna nies l-work benefit hemm il-ħafna nies. Jiġifieri tista' tgħid il-Laboristi huma kuntenti. In-Nazzjonalisti, ovvjament, meta tmur għandhom tkellimhom, ħaġa waħda jgħidulek. Ma jgħidulekx pereżempju aħna morna tajjeb għax in-Nazzjonalisti ovvjament huma brainwashed bil-diskors li jgħidilhom Simon Busuttil. U Simon Busuttil x'in hija t-tattika tiegħu? L-unika tattika tiegħu hija li jirrepeti l-istess ħaġa pana mara pana mara saħ ħansitra rrid iħammeġ lill-Prim Ministru tagħna u l-familja tiegħu huma dalwaqt issa joħroġ il-riżalt tal-inkjesta maġisterjali u mbagħad tgħaddi għand l-Attorney General li jkun ippubblikat. U jibqa' żgur jiena ċert minn Nadin illi l-Prim Ministru tagħna huwa nadif tazza m'għandu l-ebda traċċa ta' korruzzjoni. Però Simon Busuttil mhux ħajt ara speċi jiena jartu lil Joseph Muscat ma kellix raġun ħan irriżenja jien. X'jer fa' responsabilità ħajbda jaqla l-iskużi. Minn issa beda jaqla l-iskużi għax il-pulizija u jweħħel fl-istituzzjonijiet kollha u l-qorti jweħħel fiha wkoll. Jiġifieri dan huwa jiena lija wieħed mill-ar kapijiet tal-oppożizzjoni li qatt kellna. L-għażla fit-tlieta ta' Ġunju hija ċara. Jew Joseph Muscat li jżomm kentu u jibqa' Prim Ministru, jew Simon Busuttil. U kif tkellimna aktar qabel ma' żewġ kandidati oħra, Simon Busuttil mhuwiex wiċċ ġdid kif qed jipprova jpenġi lilu nnifsu fil-politika Maltija. Simon Busuttil kien viċi kap fl-aħħar elezzjoni ġenerali illi tat l-akbar telf elettorali lill-Partit Nazzjonalista li hu kien jirrappreżenta. Ekku huwa wejn u huwa ċertament bniedem illi weħellu l-sienu fl-istess diskors, bħana ma sejjer l-istess ħaġa. Il-floaters, in-nies illi għadhom ma jafux lil-min sa jivvotaw, jew għadhom ma ddeċidewx lil-min sa jivvotaw, għandna band kbira u Malta illi għadhom speċi jivvotaw, bażikament daw lil-min jaraw li sejjer tajjeb. Irridu jifhmu illi it-triq illi qbadna, sewwa it-triq tajba li qbadna u li ħafna minna qed jaċċettaw illi l-ekonomija sejra tajba u meta jkollok l-ekonomija sejra tajba inti għandek iktar flus biex tonfoq fis-social services, fl-education, fis-saħħa u f'affarijiet oħra kif fil-fatt qed jiġri. Irridu nkomplu f'din it-triq. Jekk inti tbiddel il-politika anke l-Ewropa qalet hekk, l-Ewropa qalet illi l-economic growth, il-kobor ekonomi, l-ekonomija ħatibqa' sejra tajba sena wara l-oħra f'dan iż-żmien li ġejjin, provided illi ma jkunx hemm bidla fil-politika, ġifieri jekk ikun hemm bidla fil-politika, jitla' Simon Busuttil fil-koalizzjoni ta' konfużjoni li għandu ma' Marlene Farrugia. Ovvjament nistgħu nerġgħu nitilfu dak li rbaħna u flok inkomplu il-ħames snin li ġejjin fit-triq fej pereżempju inkomblu nżidu l-ġid, inkomblu nżidu t-toroq u għandna ħafna proposti illi sfortunatament issa Simon Busuttil pereżempju ir-ruxmata ta' proposti li għandna, x'qed jagħmel? Qed jipprova jagħmel il-proposti tiegħu. Sewwa. Meta mbagħad analizzhom, forsi għal minn ma jkunx jifhem jgħid ara speċi jagħmilna xi ħaġa da proposta. Tibda tinduna li huma nofshom, nofs il-proposti li għamel Simon Busuttil, jew ġiġa saru. Sewwa. Jew inkella
hemm kwarti oħor illi qegħdin isiru jew inkella tinnota li aħna nkunu għamilna l-istess proposti tlett ijiem, erba' ijiem jew ġimgħa qabel u jkunu sempliċiment ikkupjaw dawn il-proposti. Però l-iktar ħaġa li wieħed irid iżomm in mind hija li inti tittażel lil minu kredibbli. Lil-min, Simon Busuttil, per eżempju, niftakar li huwa kiteb il-programm elettorali tal-aħħar ġiex elezzjonijiet, kien wieħed lin-nazzjonalisti fit-2008 illi it-taxxi sa jonqsu minn 35% għal 25%. Meta kont qed nagħmel id-door to doors dak iż-żmien fit-2008 kien in-nazzjonisti kollha ferħanin jgħidilna ħajoqsu t-taxxi ħajoqsu t-taxxi. Tela Lorenz Gonzi sewwa u qal tbidlu ċ-ċirkostanzi u l-affarijiet ma nistgħux nagħmluhom. Sewwa hemm il-Maltem barra il-Malta. Issa jipproponi xi ħaġa simili lill-Partit Nazzjonalista ma kien kredibbli fuq xi ħaġa illi hu stess ma żammx kelmtu dwar ftit ta' snin. Inti trid tivvota lil min iżhom kelmtu. Meta aħna għadna li sa nraħsu l-kontijiet tad-dawl u ilma raħħasnihom, meta għadna li sa nibnu power station tal-gass ħalli konna arja nadifa parti mill-li tnaqqas il-kontijiet għamennija. Jekk aħna għadna li sa nagħmlu child care service bxej, għamenni, jissa huma x'għamlu, huma qalu isma' dan ħan estenduh iċ-child care bxej għal kulħadd. Jiġifieri dan qed jgħid illi mara jien għandi kull rispett. Għandi kull mhux kosti apparti minn li mhijomx kosti dai fajjorhom bl-addoġġ il-dana. Dana meta inti qed tgħid illi child care center għal min ma jaħdimx, tfisser illi min ma jaħdimx u t-tfal tiegħu titfaħħhom ġo child care center bxej. Lil dak li jkun qed tħajru sewa biex joqgħod id-dar biex ma jaħdimx. Jiġifieri dan qed iżid aħna l-povertà naqqas nieha bin-nofs. Jien daħseb mhux xera bil-kontra. Allura jekk ħadd iċ-child care center b'xejn għal kulħadd. Dak li jkun qed jaħdem jgħidlek issa noqgħod id-dar u xorta nibgħat it-tnaqqas. Jiġifieri tista' tnaqqas minn dik il-grinta li minn flok qed tħajjarni biex immur naħdem. Tgħid li issa noqgħod id-dar u xorta nibgħat it-tfal tiegħi. Il-viżjoni ta' Simon Busuttil jiddispjaċrini ngħid hija viżjoni mtapna. M'għandux il-kapaċitajiet li għandu Joseph Muscat. Joseph Muscat huwa doer, Joseph Muscat dak li iwiet jgħid jiġifieri l-proposti li għadna aħna sa nagħmluhom għal għaliex huma kosted nafu minn fejn ħanġibu l-flus. Pereżempju, aħna ħan irranġaw fi żmien 7 snin it-toroq ta' Malta u Għawdex ħan nagħmluhom kollha l-istess livell tat-toroq tal-Ġermanja u tal-Awstrija u tal-ġri. Meta jiġu t-turisti għaw Malta u l-Maltin ħankunu gburin bit-toroq u l-bankini li sajkonna daqshekk toqob daqshekk toroq illi jiġi xi ħadd barra nitistħi minnhom. Sewwa nafu minn fejn ħanġibu l-flus, nafu iġri hemm listed nista' nisjaħom. It-time frames importanti ħajkun hemm il-kunsilli issa mhux ħajgħu jagħmlu l-toroq residenzjali huma. Se jagħmlu ħajkun ċentralizzat is-sistema li se jkun hemm kumitat apposta illi jara li kollox jiġi eżegwit sew u within the normal time frames. Il-flus però li ħajfrankaw il-kunsilli li s-soltu biex jagħmlu t-toroq residenzjali, mhux ħanħodu għamlhom, ħajużawhom biex isebħu f'affarijiet oħra biex isebħu l-irħula li l-kunsilli qegħdin responsabbli għalihom. Doktor Jengrek, qabel nikkonkludu, nixtieqek anke tgħidilna li ma distrett isir tikkontesta inti hemm anke għandhom tat-telespettaturi li qegħdin iseguna dal-għodu. Mela, jiena sa nikkontesta l-erja fejn ħdimt dawn l-aħħar 23 sena kemm politikament u kemm bħala tabib. Dana huma t-tielet distrett. Jiena elett ġiġa bħala membru parlamentari mit-tielet distrett. Kien hemm xi changes fil-distretti. Għal daqstant jiena jkolli noħroġ fil-tielet distrett li jikkonsisti fiż-Żejtun, Witiline, Marsa Xlokk u Ħalaxa, sewwa bħalissa qegħdin naħdem ħafna fuq dawn il-postijiet u qed naħdem ħafna wkoll fuq il-distrett li huwa r-raba' distrett li fih il-Fgura li għandu biċċa żgħira in-naħa ta' vjal il-Kottoner li qatawha barra u għamluha mat-tieni distrett imma biċċa żgħira. Il-parti l-kbira tal-Fgura sewwa ħlief dik il-biċċa ta' naħa ta' vjal il-Kottoner qiegħda mat-tielet mar-raba' distrett li hija marraħal il-ġdid ma' l-Gudja, Ħaltarxin u Santa Lucija u dawn il-postijiet jiena qiegħed naħdem fihom qatih biex inkun wieħed mill-protagonisti f'din l-elezzjoni tal-li ġejja fit-3 ta' Ġunju. U jiena dejjem naqdi u bqa' żgur li l-messaġġ tal-Prim Ministru tagħna Dr. Joseph Muscat ħan waslu u sa nkun ta' għajnuna anka għall-kostitwenti tiegħi minn dawn l-inħawi biex inkompli ngħinhom bl-enerġija tiegħi kollha.
Nawguraw lek għal din il-kampanja elettorali u grazzi li ser tikkontesta għal darba oħra f'isem il-Partit Laburista. Ljuri Tajjeb, grazzi li kont magħna. Nawgura l-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Sa dan it-tant aħna ħammorru għall-aħħar messaġġ promozzjonali dal-għodu ser inkun qed niltaqa' Marita u allura Marita ser immorru niltaqgħu u nwasslu dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Konimex. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali qed nidru aħna Rita. Orra, qed nidru daqsxejn. Ħafna u ħafna kaxxi, grazzi għal Konimex għodu attenti għall-offerti li ser tad-dinna Rita. Mela, x'issa tirra, jiena mhux ħażin. Nispera tinstab tajjeb. Mela, mela, mela. Qed jitbiddel it-tempu, aħna nibdew narranġaw law u naqalgħu lem. Oh, mhux hekk. U l-istorage boxes hija l-iktar ħaġa importanti li nistgħu nsibu fid-dar għax norganizzaw dan. Minfejn ħanibdew għax għandna ħafna nibdew minn hawn. Ejja, tlaqna ħanibdew minn hawnhekk. Varjetà ta' storage boxes ta' kull qies u ta' kull għamla. Ara, di per eżempju, u daw kollha bil-ħendi li jikklippja. Mela ħanna jgħid sena, meta nurrilhom hekk ara lit-telespettaturi tagħna. Tara? Ara, bil-ħendi lek ara. Jikklippja biex dak li nagħlqu ġol storage boxes. Eżatt. Inkunu ċerti li jiena laqta jepu jissiġilla ruħu. Ħanejdlek peress li huma tal-plastik. Anka pereżempju jinna fek trid titfaħħa f'xi garax jew hekk. Ħafna min-nies ġewx garax jew fuq raf. Imma inti tkun taf x'għandek x'inti. Taf kemm jiġi sinjuri. 1095. Anna waħda ikbar minna. Is-sibunna ħafna ikbar imma jiena kien impossibbli li nġib kollox. Ara l-istess, ara tara. Eħe. Jiġifieri. U tistgħu tagħmluhom fuq xulxin. Mhux hekk. Dawn l-storage boxes. Aktar. Issa. Minn fejn ħammorru fuq ta' quddiem? Ah, mela, mill-fidejk. Ara dawn ara jżgħar. Ejja. Daw bil-handil, għax kultant ikonna l-crafts. Jużaw ħafna l-crafts. Ara kemm ħelwa. Ara kemm ħelwa. Bil-handil inti tiġi ġorra miegħek. L-istess inha laqtajb ħafna biex dak li jkollna ġofija ma jistax jaqgħalna. Ħanejdlek anke tfal. Dawk il-lapsijiet li jkollhom u kuluri. U tgħid dawk fejn. Affarijiet tax-xar ta' tfajliet. Di taf kemm hi? 7 euro biss. 7 euro biss. Din nara, simili ta' din nara. Qed tara, simili ta' dik forsi tkun trid waħda iżgħar. Għaxem. 8 euro. Eħe. Hemm ta' kull qis. Proset. Eħe. Din l-istess għandek l-istess għamla tagħha, però Aw, faċli ta' biex tal-għamla. Faċli biex tal-għamla. U mu jiklippja ta' għamla. Di per eżempju, daqxejn iżjaċċata fejn se mpoġġu għom huwa importanti biex indefsu għom għal qis li rridu għom. Issa hawnhekk ma nistgħux nurukom kollox, eżist telespettaturi tagħna din taraw id-dettalji fuq l-iskrin tajjeb morru għand il-Konimex ċemplu għal aktar informazzjoni pereżempju jkun hemm miniċempel għall-ħinijiet tal-ftuħ. Isma, illum sa x'kien iddumu miftuħin. Ċemplu anke n-numru tat-telefon, triq il-pitkali ħattart ma nkonfiskix. Mis-seba' u nofsa seba' u nofsa qas il-ħimu problema, mis-seba' u nofsa però. Jinna dak li jkun ikun id-ċempel. Ara dik kemm hija komda. Pantry box. Ejja, konna ħafna affarijiet x'nerfgħu. U kull mija 1195 ta' u ħanajlek il-plastik kulħadd jaf kemm hu materjal li jservi. Din bħall-għamla li orejtkom qabel. Ara. Il-qies huwa differenti. 1295. Biex norinkom li kull qies minn kull stajl li tista' sibu kull qies. Mela, għandi dawn, ara, quddiem. Tajjeb ħantawlhom naqra hawnhekk. Dej, ara di bil-ħendil żgħira. Forse tittuħu xi lanċ, forse r-raġel ikun irid jieħu xi lanċ fija. Jew hops. Għax ikun ħajdum ġurnata. Bil-ħendil, tista' ġorra mija. Kemm hija komda, għandkom daqsijiet differenti kull mi 4 euro, sta sinjuri di. Ġifieri morru għand il-Konimex. Ejdu l-għal rajtu r-riklamma u. Ħati jaf li l-plastik ma jispiċċa qatt. Ekku. Di set sa tlieta. Eh, di għandek tlieta ġo fija. Hemm tlieta. Eh, all right, tajjeb. Tlieta isin differenti, l-istess kollha jikklippjaw. U kollha bil-ħendil ara, kemm huma komdi ara, tiftaħhom bad għandek oħra. Proset, eh? Mela. Issa orini naqra dik il-borma. Ħa nori għax ġibta kellin deffisa. Għax il-borma tintalab ħafna kull mija l-pezza 20 euro. Issa di il-famuża borma. Li jinti għandek it-toqob hemmhekk li hija passatur. Tuża ħafna l-laġin. Issa meta għajdli ma jqalix latu li. Għaliex din qed tara xi ntaqliba ras għal isfel, anke ras għal isfel, latu ma jqaqat. Attara. U inti saffi laġin minn ġofija. Jekk forsi din jarawna dawk l-anzjani. Aħna taf kemm inħobbu nsajru laġin. Issa. Kxaxi. Daw komdi, daw komdi. Ċwivi. Inna fi kollok ċwivi. Xafarit ta' xar. Vitu għaffariet minn daw. Mux li, 1995. Per eżempju, attara, kollok, u t-organizza kollox. Jina dejjem tal-lim li ktar ma tkun organizzat fil-ħajja. Ija, xana jgħidlek, nitilfu ħafna affarijiet minħabba dizorganizzazzjoni. 1095, għandek bit-2, kif qegħdin taraw, u għandek 1495.
edin bitlieta. Tajjeb mal ajma lajda għandek dok ta' qudiem ma nistax dinna inqas minn minuta, Iva. Iva, għandna l-storage box tal-kxaxen il-kbira. Mela, jekk id-direttur jista' jġib lna dik ta' isfel l-storage box tal-kxaxen il-kbira, għandek dawk il-bins ukoll. Hemm bins, hemm ħafna varjetà kbira ta' bins u hemm kull qis. U aktar kaxxi tal-istoriġ hawnhekk isin kollha differenti. Ħbieb morru għand il-Konimex. Ser tiltaqgħu Marita mal staff tagħha. Għandkom staff vera friendly hawnhekk, kull vera. Ġifieri naf li tgħinu lil ħafna tal-ispettaturi tagħna. Triq il-Pitkali ħattart, jew ċempel n-numru li din taraw fuq l-iskrin, tiftħu anke dak in-nofs sanar il-ħadd fil-għodu. Tajjeb, ġifieri dawk kollha li. Mit-tminja sa s-sija nkunu miftuħin. Ġifieri l-ħadd tista' tmorru wkoll. Grazzi Rita. Thank you inti. Grazzi Konimex. Tis-SMS bismek ukoll jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek ukoll jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Saru l-11 u kważi 20 minuta. Aħna ninsabu f'xandira diretta qabel nikkonkludu l-programm tagħna, ser taraw in-numru hemm huwa 2 1 2 2 7 9 5 6 għandna ċans għal telefonata oħra qabel nikkonkludu l-programm tagħna Espresso għallum il-ħamis. U allura sakemm tidħol telefonata u jagħmlu li sinjal li hemm xi ħadd ma' min nitkellmu nerġa' nwassal l-appell li nagħmel dejjem qabel kull kompetizzjoni għatu ċans lil ħadd ieħor ħbieb. Jekk irbaħtu napprezza li tagħtu ċans lil ħadd ieħor. Niltaqa' ma' ħafna nies jgħidu li wejn dejjem jaqbdu l-istess nies, wejn jerbħu l-istess nies, wejn inkun nixtieq illi nieħu semgħu, allura napprezza illi tagħtu ċans ukoll lil dawn in-nies. Jiena u t-tim tiegħi ma nkunix nistgħu nirregolaw il-miniċempel. Għax kien min jgħid li ma kif daħħaltuhom, kif diġà ma nistgħux jiġifieri nirregolaw il-miniċempel. Mela qegħdin taraw anke it-titli elettroniċi ġallu kan neħu il-linja għaliex daħlet it-telefonata. Bonġu! Bonġu, wejn? Ma minnet nitkellem? Jennifer, jittan Healy għonek. Jennifer? Healy. Jennifer Healy. Bonġu, Jennifer, minn fejt is-segwina? Ħazzebbuċ. Minn Ħazzebbuċ. Ta' zilli naqra ta' envelope, Jennifer? Aħmar. Aħmar. Donnu ktafa. Insomma, ngħidu hekk. Ejja. Lady Diana kellha sport favorit li saħan sitra kienet tippratika b'mod regolari. Liema kien dan l-isport? Tennis. Għal-winna tennis! Sibtek konvinta li ta' fajjena din qed l-aħmar? Tennis jiena. Tennis għal-winna xi kwarta nofsi għajlu. Jennifer. Għat ma jtelġa kif jien mela. Skużani. Ciao, il-ġurnata tajba, ciao. Mela, tiġa rajtu it-titli għaw taħt għaddejjin. Dawk huma n-nies li jgħinuni biex nwassal dan il-programm. Taraw Lili u l-missidna, però jien ma nkunx waħdi hawnhekk. Allura grazzi lil Ramon, grazzi lil Christian, grazzi lil Dylan. Importanti li semmi għax dak iħobbi bus. Iħobbi bus qudiem il-kamera. Grazzi lil Peter Paul li koordina il-programm tagħna. Illum grazzi lil Bjorn Bonnet u llum ngħidulu Happy Birthday lil Bjorn. Għalli xala 28 kemm għala 28 numela lija. 28 sena kieku għaw Pandolfino tgħidlek il-Bonnet illum għandu l-birthday. Happy birthday lil Bjorn illum qed jiċċelebra l snin u xorta jinsab magħna hawnhekk xogħol jagħmel dan il-programm u ħafna xogħol ieħor li għandna bżonn nagħmlu matul il-ġurnata. Happy birthday Bjorn! Grazzi wkoll il-Luisa Juice flimkien ma' Gianluca Falzoni li kienu qegħdin jiddereġu dan il-programm u trasmissjoni ta' Justin Paul. Qabel nikkonkludi mill-programm tiegħi nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu l-programm. Fuq nota personali, grazzi lil Antonio's Barber Shop, minn qalbi grazzi lil Jacob, il-barbier uffiċjali tiegħi, grazzi ħafna Antonio's Barber Shop, grazzi wkoll il David Eżenti għas-suits tiegħi kif ukoll l-Optika Annoċalijiet. Ħbieb niltaqgħu għada fid-9:30 ta' filgħodu. Komplu segwu 1. Ciao.